Bil-ħruġ tal-enċiklika Laudato Si, il-Papa ippreżentanna sfida li ma nistgħux ma nilqgħux. Ma jagħmilx sens li niddikjaraw solidarjetà tagħna mal-Vigarju ta' Kristu għax naraw figura simpatika u hija down-to-earth, imma mbagħad inħallu l-kelma tiegħu magħluqa f'dokument fuq ix-xkafef tal-librerija. Fuq kollox nkunu qed nagħlqu qalbna għas-sejħa li għandna għall-konverżjoni. Konverżjoni mill-istil ta' ħajja, konverżjoni mill-comfort zone li tħajjarna ma nħarkux id-dajsa li ma jmurx jitfilna l-ilma nixxarbu u nikkonfondu. L-enċiklika hija indirizzata lil kulħadd u s-sejħa li neħdu azzjoni tmiss lilna wkoll bħala Knisja. Inkella nirriskjaw li nkunu imbarazzati meta jikkritikawna minn barra. Għalhekk inħoss li għandna bżonn illi nagħmlu din il-bidla kbira fuq kollox fl-attitudni u jekk li naħsbu li aħna ma nistgħu nagħmlu xejn jew li għamilna jew li għandna xi dispensa milli nimxu mar-regoli bla ma nqisu sew l-effett tad-deċiżjonijiet li nieħdu jagħmel aktar ħsara milli ġid. Knisja ħajja hija knisja li tixtieq tiġġedded il-ħin kollu. Knisja li tfittex l-għeruq u tħares il-ġewwa biex tarbel lilha nfisha ħalli f'dak li tajtu tagħmel tkun aktar kredibbli. U għalhekk il-Kummissjoni Interdjoċesana Ambjent qed torganizza din il-konferenza fid-dawl tal-enċiklika Laudato Si. Waqt il-bieraħ ppreżentajna 7 proposti ħalli bħala pajjiż responsabilità u b'ħafna rida tajba li kkonsidraw u mmorru għall-azzjoni, hekk illum għandna 7 proposti oħra ħalli din id-darba bħala membri ta' Knisja ħajja, partikolarment f'pajjiżna, naraw x'nistgħu nagħmlu f'ġieħ din id-dar komunità. Waqt li nirringrazzjakom talli oġobkom tilqgħu l-istedina li tkunu magħna dalgħodu wkoll biex nagħmlu flimkien dan l-eżerċizzju stedinkom ħalli flimkien nagħmlu din ir-riflessjoni qasira li għandha iddaħħalna f'dak li se nkunu qed niddiskutu u nirriflettu fuq. Li se nagħmel hija se nagħmel sintesi żgħira ta' dak li hemm diġà fid-dokument, anke biex ngħidlek iġġedded ftit naqra l-memorja tal-nara. Qabel xejn hija naħseb jiena fuq kollox din l-enċiklika hija stedina. Stedina biex ngħid qabel xejn stedina interjuri li titlob bidla fil-mod kif naħsbu, bidla f'dak li aħna nħossu li huwa importanti, fejn se nagħmlu l-valuri tagħna, bidla anke tal-istil ta' ħajja tagħna. U anke il-Papa jagħmilha ċara ħafna fil-fatt ma jsir is-soltu hija indirizzata għan-nies ta' rieda tajba, imma mod speċjali hemm stedina għall-Knisja biex il-Knisja terġa' biex ngħidlek tevalwa s-sejħa tagħha li tkun li tagħdel u tilqa' lil kulħadd li tkun inklusiva, għalliema li tagħti xhieda tal-verità u l-verità hija dik li teħles. Ir-rol tagħha ta' oħt li takkumpanja l-bnedmin fil-mixja li kultant kif nafu tkun jibsa biex wieħed ma jimlifx is-sanità tiegħu. U anke li tkun għaddejja li taqdi, mod speċjali l-dawk li fis-soċjetà tagħna huma marbin, il-dawk li mhumiex importanti, il-dawk li minnhom ma tieħux profitt, il-dawk li bażikament tkun iktar faċli ma tarawhomx. Fil-proposti li għamilna hemm biex ngħidlek kategoriji differenti. L-ewwel kategorija hija dik tal-kisba tal-għarfien u sensitività, mhux sempliċement għarfien biss. Mhux sitwazzjoni li tkun taf bil-problema bl-ixju li hemm, bil-kwistjoni li hemm u teqpa biex ngħidlek gallerija ser ħasra imsieker dan kollu. Imma hija sejħa biex anke l-mod li huwa interessanti ħafna, anke l-mod kif il-Papa mod speċjali dak id-dimensjoni ta' ħolqien iktar milli ambjent diġà hija sinifikattiva. Għaliex awtomatikament meta aħna qegħdin nitkellmu fuq ħolqien qegħdin nitkellmu fuq l-awtur ta' dak il-ħolqien. Għandna tajna dik indirizz. L-ewwel ħaġa li saqsini tajli ta' minnu u l-istess ħaġa. U dina importanti ħafna għaliex din titlob
li aħna għandna naqra discerniment iktar profond fejn jasal biex wieħed anke jibda jistaqsi il-modi kif noperaw. U jekk hemmx bżonn daw il-modi li noperaw bihom, jekk hux wasal iż-żmien li naħsbu fihom mod differenti u allura nagħmlu mezz li jitwasslu fl-operat ta' kunsa. Marbuta wkoll ma' din hija li importanti ħafna li dan il-messaġġ li hemm dwar l-ekoloġija integrali li huwa l-messaġġ prinċipali li fih il-Papa biex ngħidlek biex niddistilla dak li qed jgħid qed jitkellem fuq qabel xejn ma ħares lejn ishom biex ngħidlek prinċipji se nagħmilha eżatta. Minkejja li ħares lejn prinċipji xjentifiċi u bena d-diskorsi tiegħu fuq argumenti sodi ma baqax hemmhekk biss. Imma tom dimensjoni oħra, tom dimensjoni ta' relazzjoni. Relazzjoni tiegħi miegħi innifsi qabel xejn, tiegħi mal-maħut il-bnedmin, tiegħi ma' Alla u dimensjoni oħra li forsi traskurajna matul iż-żminijiet jiena mal-ħolqien. Jekk wieħed jara biex ngħidlek naqra minn bogħod, din hija bażikament back to the roots, kif bdejna, kif bdiet l-istorja tagħna, armonija sħiħa, isfortunatament imbagħad idnu beda jkisser relazzjoni tiegħi mal-Alla, relazzjoni tiegħi miegħi nnifsi, maħuti u anke mal-ħolqien. U appuntu din dimensjoni biex ngħidlek mod differenti kif inħarsu lejn l-affarijiet, speċi wieħed ta' min jibda jaħseb biex tkun introdotta fl-omeliji fil-programmi tal-katekesi, ma nistax ma nsemmix literali l-eċċellenza dwar l-tfal li bażikament appuntu huwa wieħed passi li wieħed jipprova ipoġġi ta' din l-enċiklika fil-prattika. U ovvjament biex dan isir biex wieħed jiżgurah għandha tidħol ukoll fil-formazzjoni u l-aġġornament tal-kleru u ordnijiet oħra reliġjużi. Għax ovvjament jekk aħna isuha sempliċement bħal meta li naf issir aħbar li nitkellmu fuq daqshekk jgħaddi żmien u tintesa'. Ma naħseb li għalhekk it-tema tal-konferenza qed nagħmlu disservice kbir li dan id-dokument jekk nagħmlu sempliċement dokument letterarju li nagħmlu gost naqraw biss. Aspetti ieħor ta' din il-biċċa xogħol hija li naħseb li l-Knisja għandha fil-Gżejjer tagħna għandha funzjoni interessanti li ħafna drabi iġġib il-kuntlari fl-imkien fis-sens. Il-bira kien eżempju klassiku ta' fazzjonijiet politiċi differenti li ġew u komunikaw ġieldu xorta ma insomma għall-inqas ġew. U naħseb li forsi jekk ir-risorsi biex ngħidlek tanġibli l-Knisja forsi m'għandix, minnaħa l-oħra għandha dil-faċilità li tressaq in-nies. U naħseb waħda mill-affarijiet mill-qos li għandha tagħmel hija li toffri flimkien ma' entitajiet oħra tkun il-facilitator biex ikun hemm programmi ta' edukazzjoni ambjentali li jkunu mifruxin fuq il-komunità kollha. Ħalli biex ngħidlek tinħoloq komunità ġdida daw il-valuri. Nerġa' nirrepeti, insomma li mhux se nirrepeti, se nitkellem fuq iktar tard, skużawni. Moħħi għadu ma sebaħ tal-għolju. Ħaġa oħra wkoll li kienet xi ħaġa ġdida għal min forsi ndorri fuq kwestjonijiet ambjentali li għamlet din l-enċiklika kienet li jaqdet flimkien dak li huwa ambjentali u dak li hu soċjali. U din il-biċċa xogħol għamilha il-Papa mhux għaliex suppost isir hekk, għaliex il-letteratura tajtek, imma jorbota nerġa' nirrepeti b'riflessjoni fuq il-ħolqien li Alla ħoloq din l-armonija u aħna spiċċajna biex nridniha. U bħalma wieħed jara kif il-bniedem wara nuqqas ta' rispett lejn l-ambjent, l-istess vizzi, l-istess bnubiet involuti hemmhekk huma l-istess bnubiet li għamlu ħajja ta' ħaddieħor miżerja. U fil-fatt il-Papa ma ġie moda l-kelma, ġifieri, tajb ngħidu wkoll li il-Papi ta' qablu bisu biex ngħidlek ħejjew it-triq imma hu tal-asfalt biex niftehmu, mhux għax kien ġejja reġina. Li dan bażikament jattakka b'mod qawwi ħafna il-mudell ta' konsumerizmu li bażikament mingħajr ma rridu qiegħed jinfluwenza l kulħadd, anke l-Knisja. U importanti ħafna li
il-Knisja tkun sinjal ta' sempliċità, sinjal ta' fejn il-valuri biex ngħidlek ikunu f'posthom. Li ma narawx il-kulħadd fuq livell ta' profitti u x'san jieħdu, imma naraw id-dinjità li għandariet fil-ħolqien kollu. Ovvjament marbuta magħha di hemm kwestjoni tal-verità li aħna bnedmin, kulħadd jiżbalja u naħseb waħda mill-affarijiet li anke il-papiet wieħed wara l-ieħor ta' dawn l-aħħar snin għamlu kuraġġ kbir hija li fejn sar żball u sar żball. U importanti li noħolqu strutturi fejn dawn l-abbużi biex ngħidlek aħna niddikjaraw u nagħmlu mod biex ma jiġrux darb'oħra. Il-bieraħ ġifieri tajjeb nsemmu li waħda mill-affarijiet li semmiet mal-ewwel hija biex l-Knisja għandha d-difetti tagħha ħadd jgħid li m'għandix il-Knisja difetti. L-importanti hija li aħna nitgħallmu li dawk id-difetti kemm jista' jkun innaqsuhom. Aspett ieħor huwa dak li joħloq il-ħiliet li waslu għal azzjoni. Nerġa' nirrepeti dak li għad fil-bidu. Ma rridux tagħlim biss ta' fatti li jibqgħu hemmhekk jien naf insaqsikom wara x'inhi l-pjanta nazzjonali, kub tajdu li x'inhi. X'inhu l-kwantità ta' gassijiet li għandna fl-arja li kkawżaw tibdil fil-klima, tajdu li x'inhuma. Semmek biss għadna fil-bidu ta' triq. Irridu niżviluppaw ħiliet biex jiena nieħu azzjoni. Li jiena ma nistax nibqa' gallerija. Dan diskors kien bih il-Papa Benedittu u dal-Papa poġġieħ biex ngħidlek nerġa' nirrepeti taħt it-talba. Għaliex ma jistax ikun lin-nisrani quddiem dawn l-inġustizzji, dawn nuqqas ta' biex ngħidlek. Anzi mhux nuqqas, abbużi kbar fuq id-dinjità tal-bniedem, pereżempju, id-dinjità tal-ħolqien, jibqgħu għaddej insomma ġara xejn. Importanti li aħna daw il-ħiliet niżviluppaw u allura qed nissuġġerixxu programmi edukattivi li qabel xejn u din il-Papa jenfasizza ħafna fuqha, ikun hemm riflessjoni personali. Il-mudell li ġibinna l-Papa fil-bidunet tal-enċiklika tiegħu huwa San Franġisk, isemmih bħala l-eżempju per eċċellenza. Għaliex? Għax San Franġisk ġab bidla bil-immidelu. Ma kienx, within inverted commas, interessat x'jagħmel ħaddieħor, beda bih l-ewwel, il-bidla saret mod internu. U once li hu nbidel, beda jibdel dawk ta' madwaru. Ma tistax imbagħad ma tkunx il-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja jekk inti ma tagħmilix il-biċċa, jekk inti tagħmilha il-biċċa xogħol, skużani. Allura importanti ħafna jkun hemm riflessjoni spiritwali. U nipprovdu mod tanġibli u prattiċi kif dawn l-azzjonijiet żgħar li nagħmlu ikunu translated biex ngħidlek f'sens naqra ikbar. Jiġifieri għall-argument, ħalli nagħti eżempju, li jiena qed nissepara l-iskart, m'iniex qed nagħmilha hekk sempliċiment għax huwa d-dmir tiegħi bħala ċittadin. Imma bħala nisrani qed nara qatt ta' mħabba li qed nagħmel lill-ħuti u lill-ambjent li Alla rridu nħossib. Għalhekk il-kura tad-dar komuni. Li din id-dar mhix tal-ambjentalisti, tal-gvern, tal-local council, ma hija tiegħi wkoll għandi is-sem fih. Marbut ukoll ma' dal-proċess ta' edukazzjoni, nemmnu li l-Knisja għandha tkun politika. Il-Papa ma għadx jomoda. Ovvjament la dubita xejn ma nix ikunu partiġani, ġifieri, l-lenti tagħna tkun blu, la ħamra u laqqas kuluri oħra, imma ma nistgħux aħna jekk hemm inġustizzja Knisja ma semmax leħen. Il-mudell li għandna Ġesu Kristu ma tinix toroq oħra u l-Papa dan jagħmilha ċar ħafna. Għandu jkunu sinjali jekk hemm bżonn meruna ma ġara xejn, però l-verità hija dik li taħlisna. Aħna ma nistgħux quddiem sitwazzjonijiet fejn hemm abbuż nagħlqu għajnejna ma ġara xejn. U appuntu qegħdin ngħidu li aħna bħala Knisja biex ngħidlek nkunu il-pressjoni li waslu għal sitwazzjoni fejn anke pereżempju fejn qed isiru deċiżjonijiet politiċi aħna nsemmu leħen. Aħna niżguraw pereżempju li jkollok proċess ta' konsultazzjoni li jkun trasparenti. Nifhmu li hemm ċertu affarijiet li jsiru bil-ftehim, imma dak il-ftehim importanti, mod speċjali jekk dan se jiddetermina l-futur tagħna u ta' uliedna, nkunu nafu l-ftehim x'inhu.
bejnietna jien naħseb li partijiet mill-enċiklika kitibhom Malta u din partijiet isem mill-Malta musul ġifieri. Jekk hija ta' konsolazzjoni ta' tal-inqas speċi mhux aħna biss, imma żona ta' konsolazzjoni. Xi ħaġa oħra wkoll li għamlet ħafna biex ngħidlek u attirat ħafna attakki fuq il-Knisja kienet kif il-Knisja u anke ordnijiet reliġjużi jiddisponu l-partijiet tagħhom. Importanti l-istess ħaġa li għadna fit-trasparenza ta' qabel insemmu anke trasparenza ta' il-kontesti. U naħseb li huwa proċess li jitlob biex ngħidlek il-commitment ta' Knisja li aħna taħdem għal ġid veru tal-nies, tal-kwalità tajba tal-kwalità. Aspetti ieħor li nħossu importanti li nwettqu meta nitkellmu fuq kwalità tal-ħajja hija li forsi wkoll ikun hemm fih dan parroċċi skont l-istrutturi tal-parroċċi u realtajiet tal-parroċċi biex ngħidlek xi ħadd jew xi wħud li jirreferu ċertu deċiżjonijiet li se jkun hemm biex niżguraw li dawn il-prinċipji qegħdin jitpoġġew fil-prattika. Ma nagħmlux l-iżbal li ħafna drabi naqgħu fih l-ispeċi l-aħjar nispjegah b'eżempju ġara lili. Meta tkun qed nixkat law numvja l-faċċata qabad wieħed u għatlu importanti li jkollok il-quħel biex ma u fer fil-fatt rema x'ismu għaw l-impalkatura u kellu appuntu x'ismu il-net biex ma jinferix il-trab. U mort ix-xogħol jien meta ġejt lura ħsib li qiegħed l-Iżvizzera ġifieri kull imkien abjad it-triq. Dan ovvjament tagħmel faċċata kollha ma dik il-biċċa xogħol bagħad hemmhekk għaliex għax bil-liġi suppost ikollu. L-liġi obdija sewwa, però ovvjament l-ispirtu tal-liġi ma kienx hemm. Jiġifieri mela kull imkien. U kultant għandna tendenza nagħmlu għad il-biċċa xogħol. U fil-fatt appuntu hija waħda mill-affarijiet li ninsemmu li anka fil-liturġija stess, naħseb li jekk ikun sar dak l-aġġornament u dak il-formazzjoni fil-bidu, maħniex nitkellmu fuq affarijiet ġodda. Il-Vanġelu l-istess baqa' ma kien hemm l-ebda żieda miegħu, il-prinċipju evanġeliċi baqgħu l-istess hija l-interpretazzjoni tagħhom li forsi rridu nagħtu naqra dimensjoni differenti. Ħedimna wisq li l-ambjent qisu biex ngħidlek xi ħaġa u dak qiegħed hemmhekk speċi dak mhux daqshekk importanti. Insejna li meta għamilna forsi l-isballi kif jgħid l-Ingliżi armejna the baby with the bathwater. Rajt speċi sibna li mhux se tapplika fuq il-bnedmin ma fil-fatt di l-attitudni li nismgħu l-ħolqien bħala profitti biss waslet biex aħna nqisu anke lil xulxin l-istess waqt. U l-idea hija li wieħed mhux biss jintegrhom fil-ħajja parrokjali imma wieħed jistudja l-impatti tagħhom u mbagħad importanti ħafna li naqsmu l-idejat tagħna mal-oħrajn li nuru modi kif jista' jsiru dawn l-affarijiet. Sempliċiment ħamerija ħanajt anke wieħed jagħmel naqra search fuq l-internet dwar metodi kif parroċċi oħrajn barra minn Malta qegħdin jagħmlu ċertu affarijiet. Tibqa' għajnek miftuħin barra. Meta konna nagħmlu l-programm bħala kummissjoni fuq ir-radju, Mario fil-fatt kien idur naqra u jsib episodi minn parroċċi oħra inizjattiva tibqa' għajnek biex ngħidlek imberħin għall-attivitajiet li jagħmlu li jkunu bbażati fuq dawn il-prinċipji. Ovvjament, wieħed mill-affarijiet li wieħed irid iqisu kollu ma' il-pjanijiet pastorali, kemm fuq livell nazzjonali u kemm fuq livell parrokjali individwali. Dawn jekk aħna ma nistgħu dawn il-prinċipji fuq fejn qed immissu lin-nies allura se nibqgħu barra. U nerġgħu nirrepetu ċaġi li kemm il-darba għadna il-Knisja hija biss wieħed minn ħafna ilaħna madwarna. Għal-grazzja tagħna fil-gżiritna għadna bħala Knisja għad għandha leħen li jinstema' sissa biex is-sinjali ta' żminijiet nafu x'qed jagħmlu. U l-importanti li bħalma l-Papa qed iwassal ħafna messaġġi sempliċement bl-awtentiċità tiegħu u l-mod kif qiegħed jgħix il-Vanġelu b'mod reali, hekk ukoll il-Knisja tista' tkun sinjal li biex ngħidlek jagħti tama il-min qed ifittxa. Kif ġa semmejna kultant, nirreferi għal dik li semmejta liġi u mhux liġi. Kultant il-Knisja li tkun lesta li anke jekk għandha s-saħħa kollha tal-liġi warajha tkun kapaċi tagħmel pass oltre.
li titlob biex ngħidlek l-imħabba lejn il-komunità li qed tgħix fihom. Daqqal meta inħobb inġib l-eżempju familja jinnaf dixxem qarrum samniħ bej il-familja kollha u bdejna nikluh, kulħadd bħall-porzjon tiegħu. Ma li pereżempju xi ħadd mitfal ma hemm xi biċċa oħra ħadd ma jqgħod jgħid isma' hija l-biċċa tiegħek ħadda issa daqshekk. Daqqa waħda ħu biċċa minn tiegħek. Jiġifieri ma biex indaħħlu ir-regoli u dan kollu. U din l-istess ħaġa. Naħseb il-Knisja trid tkun koraġġuża biżżejjed biex appuntu jekk hemm bżonn anke jekk għandha id-dritt tagħmilhom ċertu affarijiet għall-ikbar ġid komuni teqpa' paslu. U forsi wasal iż-żmien li fih dan l-istrutturi ta' Knisja jkun hemm organu tista' tkun jew kummissjoni stess jew xi organu ieħor li dana jiskrutinja biex ngħidlek l-opera ta' proġetti li tkun involuta fihom il-Knisja b'mod partikolari. Semmin l-edukazzjoni, biex semmin l-edukazzjoni fil-komunità, naħseb li hemmhekk għatanna, u għalhekk semmejta l-ewwel, għatanna vojt kbir fuq livell nazzjonali. Fejn jitlu tfal, għall-grazzja tagħna hemm ħafna xogħol qed isir. Ħafna xogħol qed isir. Però l-adulti qisu biex ngħidlek tajna qalbna minnhom, speċi dawk ħarġu hekk meta kont student ħaddiem waħda mill-affarijiet li konna nagħmlu kien ikun l-inventarju fil-università. Biex jekk rassiġut nizluq bħala unserviceable. Kultant, l-adulti jisuhom unserviceable, li mu vera assolutament ċemma ta' miex sens laqqas. Għax laqqas u fer li it-tfal il-weduhom futur aħjar meta ħana qegħdin nilvedu il-futur bid-deċiżjoni li nagħmlu. Però xi ħaġa li wieħed mod tanġibli jista' jagħmel hija mod speċjali fil-knejjes tagħha il-Knisja tista' tkun naqra iktar biex ngħidlek inċisiva fejn tidħol il-valuri tal-ekoloġija integrali. U għonek, biex netek neġa l-ura, għal-kem mill-lum kif ġadna il-bira għet mill-kommenti kien qed jgħid għaliex speċi separajna il-partiti politiċi u l-policy makers minn mal-Knisja. ċertament, mhux għax narawhom separati, għaliex kulħadd qiegħed fl-istess dajsa. Kulħadd qiegħed ġo l-istess dar komuni. Però li kien jiġri kien li biex ngħidlek konna nispiċċaw kif ġara l-bira nifokaw fuq id-deċiżjonijiet tal-partiti politiċi u forsi ma narawx ir-responsabbiltajiet tagħna bħala Knisja. U bħala Knisja naħseb li se kont nerġa' nistellef il-kliem tal-Papa stess li dan mhux qed jgħid hekk bħalma ma kienx qed jgħid hekk direttament tal-partiti politiċi għalkemm semmihom l-onus tagħha ir-responsabbiltà hija tagħna l-koll. U jekk jiena qed nitkellem fuq Knisja, il-Knisja orrajt hemm l-isfijiet, hemm il-kler, hemm il-miel ukoll. U l-isqof bir-rispett kollu, l-isqof waħdu m'hemmx Knisja, daqskemm jien waħdu m'hemmx Knisja. Għandna poplu li mixin wara Kristu xorx, qed insemmi Kristu xorx mhux jien imma il-Papa jsemmih u anke qabel għax il-fatt il-Papa jkwota lil Pawlu fl-ittra lir-Rumani. Aħna suppost qegħdin nagħmlu xhieda tal-bidla għal ħajja ġdida li Kristu xorx ġab bil-qawmin tiegħu. U din hija bażikament it-tama kollha tagħna li aħna vera jibsa it-triq, però aħna rebbieħin biex mixin wara xi ħadd li ġareba ħafna mill-problemi li niffaċċjaw. Grazzi ħafna Paul. U eżatt biex inkompli mal-aħħar battuta ta' Paul hawnhekk illum idealment til-Kamra kienet tkun inutli għax idealment għandna lil dawn kollha li huma parti mill-Knisja, li huma l-Knisja. Allura nittama u perswas li għandna l-melħ li għandna l-ftit, u allura sa niddiskutu nitkellmu dwar x'ħanamlu. Nittama fisem dawn kollha li bħalna huma parti minn din il-familja Tansara hawnhekk. Allura fil-panel li issa nistedilhom jitilgħu hawnhekk se jkollna lil Monsignor Karl Refalo bħala President tal-Kulleġġ tal-Kappellani ta' Għawdex. Minn Malta, għaliex kien ma setax jitlaq ma' hawnhekk magħna Għawdex u jgħid minn Malta sa jkollna l-interventi minn hemmhekk. Għandna l-President tal-Kulleġġ tal-Kappellani ta' Malta, Dun Gordon Refalo. Għandna wkoll il-Patri Mark Ċantar,
Patrimark ġej mill-Utah Life Foundation. U għadin fid-dar Frati Jakova ġewwa Whiteline u hemmhekk għandhom proġett interessanti ħafna. Għandna wkoll is-Sur Ruben Paċ li huwa Segretarju Ġenerali tal-Mużew. Nemmnu li din is-soċjetà tal-Mużew hija waħda mill-stakeholders qawwijin tal-familja Ħristanija f'pajjiżna. Imma wkoll ovvjament għandna xi ħadd min-naħa tal-lajċi aħna nisuna li aħna importanti ħafna għall-Knisja. Għandna s-Sinjura Kristina Galjakurmi, imma wkoll għandna lill-Sinjorina Katarina Galjakurmi li ħadd titkellem tisem iż-żgħażagħ tagħna, iż-żgħata f'Alpol u mhux il-futur imma huma issa il-Knisja ta' issa. Ħajmexxi diskussjoni li nixtiequha ma tkunx tal-panel biss imma ta' kulħadd hawnhekk. Dr. Joseph Ellis li allura nistidnu nitla u nistieden il-panel. Grazzi ħafna. Salam lill-Eċċellenza tiegħu, l-isqof, jkollna bil-preżenza tiegħu u lilkom ukoll u nagħtikom merħba għal-diskussjoni li nittama li tkun miftuħa wkoll għalikom ħalli tkun kemm jista' jkun nirriflettu ftit fuq diġà kif jgħidu t-Taljani diġà għandna ħafna laħa fuq il-nar kemm semma Prof Spaċ u nittama li issa nkunu nistgħu niddiskutu iktar u napprofondixxu l-ħsibijiet tagħna dwar is-suġġett tal-lum. Nixtieq li nibda billi nistieden forsi jgħidilna waħda għaliex taħseb illi il-Papa ħass il-ħtieġa illi jagħmel enċiklika illi ċertament ħarġet il-barra mill-kanoni normali qatt ma kellna enċiklika fuq l-ambjent mill-Knisja, imma kont qed naqra ftit kummenti wara kollox forsi mhix daqshekk il-bogħod mit-tagħlim tradizzjonali tal-Knisja, kif semma diġà Prof Spaċ, forsi hija reinterpretazzjoni tal-messaġġ tal-Vanġielu. X'taħseb fir-rigward? Għannet l-għodwa tajba l-kulħadd u nsellem ukoll il-Father Gordian. Sellem lilkom ukoll għal kollu. Bonġu, il-kolleġja temmek preżenti. Jien nara li hija okkażjoni provvidenzjali din tal-Kummissjoni Dioċesana Ambjent li qed tagħtina dil-possibilità biex dokument jinżel fil-prattika, xi ħaġa li normalment fid-dokumenti sbieħ tajbin li jkollna x'innagħdu biex noħolqu bridge f'azzjoni prattika wara l-formazzjoni trid tingħata tinbidel f'azzjoni, speċi neħlu jew jintilfu. Għalhekk nagħmel ftit premessi, Dr. Ellis qal din l-enċiklika Laudato Si għamlet riverb qawwi grazzi għal Papa Franġisku. Veru. U għad forsi ma kellna dokument daqshekk ċar b'urġenza u emerġenza. Ġifieri ma nistgħux issa naħarbu minnu. Hemm majta li trid tinstema' għax l-iktar li qed ibagħtu huma l-faqar. Jew dawk li huma emarġinati jew bla leħen. Il-kelma faqar trid tiġi interpretata tajjeb. Tajjeb ukoll ngħidu li l-Papa Giovanni Paolo II, Papa Beneditto, kienu diġà wittew ħafna jtrieb. Għandna diskors sabiħ tal-Papa Giovanni Paolo II għal jum il-paċi fl-ewwel ta' Jannar u jpoġġi rispett lejn il-ħolqien hija kelma iktar inklużiva minn ambjent għaliex rridu nżommu ġew moħħna l-elementi tal-ilma, tal-arja nadifa, il-ħsejjes, dak li huwa inkwinament ta' kull forma u ta' kull xorta. Jiġifieri hija xi ħaġa meta ngħidu rispett lejn il-ħolqien qed nagħmlu rispett lejn il-ħallien. Rispett lejn
il-bnedmin, ikunu qed nagħmlu servizz li jenna nfusna, għax min jirrispetta l-ħolqien, jirrispetta lilu nnifsu, u r-raba punt li jsemmi l-Papa San Giovanni Paolo II jgħid ma nistgħux ikollna paċi, ikollna bilanċ jekk ma jkunx hemm paċi anke mal-ħolqien. Nsemmi 3 kelmiet hekk, l-ewwel waħda hija responsabilità li ġa d-Dottor Paċ aċċenna ħafna għalija hija responsabilità biex naqbdu rotta ġdida. Responsabilità biex nagħmlu bidla fundamentali. Responsabilità biex nagħmlu konverżjoni. Konverżjoni pastorali, semmu ukoll konverżjoni ekoloġika. U din titlob edukazzjoni. U jien naħseb hemmhekk aħna bħala knisja, bħala kappillan, bħala qdiet, bħala lajċi impenjati, għandna l-ewwel rol li niffurmaw, nedukaw, u x'intejt tifforma l-kuxjenzi. L-ewwel kuxjenza personali ngħid għalija nnifsi. Mea kulpa fuq ħafna affarijiet illi forsi ma jextomx l-qies fil-moderazzjoni, fil-ħsieb, fl-istil ta' ħajja personali, komunitarja. Jiġifieri din titlob formazzjoni interjuri ħafna. Imbagħad titlob anke formazzjoni tagħna s-saċerdoti tal-kappillani illi ma tkun studjat l-accounts, il-finanzi u trid tamministra fil-parroċċa. U l-istess, kull deċiżjoni li tagħmel xi ftit jew isħa tolqot jew li tittieħed taħt il-kappa tiegħek. Tista' tolqot u tista' tfieri. Jiena nara wkoll li mbagħad għandu jkun hemm dik li hija formazzjoni komunitarja li nara hawnhekk ir-responsabilità tidħol għal formazzjoni holistika. Holistika. Aw ħafna NGOs, ħafna qdiet, anke reliġjużi, anke s-soċjetà tal-mużew li ġamlet diversi deċiżjonijiet fuq l-arja, l-indafa tal-post, fil-klassijiet, imma qed tieħdu deċiżjonijiet konkreti biex jissalvagwardjaw anke l-ambjent fejn jidħlu t-tfal tagħna. U din ta' min japprezzaw, jiena nemmen li anke l-Knisja lokali, għenet fil-formazzjoni ta' din il-kuxjenza mod holistiku. Jiġifieri ħadmet ma' oħrajn. Hawnhekk insellem it-tifkira ta' Father Eric Overend, is-semblità, biex nirrakkonta affarijiet dwar id-dedikazzjoni tiegħu u dwar id-tbatija li bata minħabba ċerti deċiżjonijiet li jolqtu l-ambjent, anke mill-qrib tagħna fil-gżira ta' Tletoliet. U allura rrid infakru li għandi din l-okkażjoni. Jien nara wkoll li din il-kuxjenza nistgħu aħna semmew il-katekezi, l-omelija, saru irtiri fuq il-baħar, irtiri fil-kampanja, għandna dawk li huma il-katekezi taż-żgħar, għandna fejn nistgħu naħdmu jitfit mal-iskejjel, mal-familji, mal-għaqdiet, anke soċjali tal-parroċċi. Ħafna mill-parroċċi tagħna għandhom dak li jgħidu l-klab tas-sajf, u hemmhekk nistgħu ninvestu ħafna. Nara li jieħdu ħafna tfal u l-istudenti meta neħduhom il-campings, għax hemmhekk qed tmiss direttament mal-ilma u man-natura, u rajthom jiftħu ħafna moħħhom l-adolescenti kull meta ngħaddu ġimgħa barra minn Malta fuq il-muntanji jew fil-natura, qalb-in-natura, qalb-l-ilma, qalb-ixmajjar, jiġifieri meta jiġu lura u jgħidulek fis-sajf morna fuq is-silġ u tlajna fuq dik il-muntanja u rajna dak l-ambjent u rajna dawk l-annimali, il-viżjoni ta' dawn it-tfal li issa messew bidejhom il-ħamrija, il-ħaxix, is-siġar, raw, il-kobor tan-natura. U l-aħħar ħaġa. Il-Knisja trid issib posta, jiġifieri n-nisrani jsib postu, il-parroċċa ssib posta. Kif taħdem mal-oħrajn fil-moderazzjoni, fil-kambjament tal-mentalità, u mbagħad li tagħmel pressjoni bla ma xaqleb. Tittieħu pożizzjoni bil-fors, anke jekk ma jifhmokx, anke jekk trid tħallas prezz. Anke jekk trid tħallas prezz. U hawnhekk għawdex faċli din li hekk ma nkunux qegħdin kollha flimkien. Għaliex issa hemm jafas iktar fuqna impetus ta' kuxjenza
ambjentali, ekoloġika favur il-ħolqien, allura mbagħad jiena rrid nagħmel deċiżjoni biex intajja l-interessi egoistiċi, personali, li taħkem, li nippossedi, li nibqa' għaddej, ma nikkonverti kompletament biex jiena almenu intejjeb ftit id-dar komuni tagħna. Grazzi. Father Mark, ħanaddi s-salik. Dan il-Papa minkejja illi uġej mill-ordni tal-Ġeżwiti kien l-ewwel Papa illi adotta l-isem ta' Franġisku. U dan l-enċiklika wkoll hija msemmija għal kantiku ta' San Franġisk. Kif tara speċi il-messaġġ ta' San Franġisk, il-valur il prova jitrasmet ta' San Franġisk, issa qegħdin isiru iktar ċentrali fit-tagħlim nisrani. Kif tħares lejha inti bħala Franġiskan? U kif tħares l-enċiklika ġenerali? Jiena naħseb li dina kienet xi ħaġa li konna nistennew. Onestament l-enċiklika kienet ziffa ħelwa billi tat li dawk li diġà forsi b'xi mod jew ieħor kienu diġà qegħdin jimpenjaw ruħhom fil-qasam ambjentali anke bħala Knisja. Dik l-enerġija li jkomplu u anke forsi jkunu ta' ispirazzjoni għal ħafna oħrajn għaliex jiena nemmen ħafna illi hemm potenzjal enormi fih dan il-komunità nisranija illi jista' jiġi utilizzat u ċelebrat letteralment biex il-Knisja tkun aktar profetika f'dan il-qasam. Jiena preparat xi ħaġa żgħira dwar l-esperjenza li għaddejna minna aħna għadna li bħalissa minna u naħseb li hija xi ħaġa li se toħodna ferm iktar il-qudiem għaliex tiftaħ orizzonti kbar dwar dar Frate Jakoba ġewwa Bitilajn fejn jiena ngħix. Ekku, waqt iż-żjara tiegħu ġewwa l-Filippini kważi sena ilu ġewwa Manila l-Papa Franġisku qal ġej. In a family when we lose the ability to dream, our children stop growing and love stops growing. Life begins to diminish and eventually fades away. Nemmen li din il-konferenza tista' tkun mod ieħor kif bħala Knisja nerġgħu nibdew noħolmu minn ġdid. U fil-kliem tal-proposti li smajna ftit ilu nesploraw pjanijiet f'azzjoni ċari. Din li għalhekk ħafna. Kif dwar il-kunċett ta' ħolqien, smajna ħtajb anke Karm, dwar dan il-kunċett u kif jista' jsir il-kuntest tal-ispiritwalità mhux biss individwali, personali, ma anke kollettiva tal-komunità fuq diversi livelli. Issemma wkoll kif il-Papa jistedinna niżviluppaw stil ta' ħajja ġdid. U fuq l-istess ton nixtieq ukoll nissemmi dak li l-ordni tiegħi li nagħmel parti minnu l-ordni tal-Patrijiet Minuri qal fid-dokument finali tal-Kapitlu Ġenerali li ġie ċelebrat f'Pentekoste li għadda fejn id-dokument, naturalment il-Patrijiet li kienu miġburin hemmhekk wara konsultazzjoni mal-aħwa tad-dinja kollha dan kien eżerċizzju ġdid li l-ordni tagħna implementa din is-sena li kien hemm tħejja qabel fejn il-Patrijiet kull individwu ġie konsultat. Eluf naturalment mad-dinja ġew mistoqsijin. X'taħseb li huwa l-pols tas-soċjetà llum, kif jista' l-ordni jkun iktar profetiku, eċċetera. U ħarġu dan id-dokument interessantissimu li qsar wieħed naħseb fl-istorja tagħna, però inċiżiv. Fost l-oħrajn jilaqatni dan il-paragrafu. We are called nixtieq li napplikaw mhux biss Patrijiet, imma bħala Knisja ġifieri ma ġietx nappreżenta l-OFM. Jiena biċċa mill-Knisja wkoll. We are called to demonstrate that our fraternity and minority offer an alternative way of life, one that is valid and prophetic to the men and women of our times. Our fraternity protects us from some of the harsh realities of life, and it offers a concrete model to overcome a major difficulty of many people today. U jiena nħoss li mhix qed tiġi indirizzata lajn tal-problemi kollha, inkluż it-terrorizmu pereżempju.
maħniex qed immorru f'rasilajn. Qed tissemma hemm xi individwi qed ikollhom il-kuraġġ li però mhux qed indirizzawha bħala nies li jistgħu jibdu xi ħaġa, li jistgħu jieħdu azzjonijiet ċari. U x'inhi the loneliness and insecurity that stem from the isolation that so many experience, whether on the economic, relational, or personal levels. U din naraw ħafna fiż-żgħar tagħna, id-dar tagħna tilqa' li m'għandux jinqogħdu. Nippruvaw nindirizzaw il-problemi tagħhom fuq livell mhux biss ta' tajjeb għandek kemm, għandek plasħun u nieqfu hemm. Nippruvaw nindirizzaw x'wassal l-individwu x'jagħmel. Għalli ma tirrepetix l-istorja. Prova fejja għandu n-bicċa kif l-individwu saċi fejja kulħadd ma bicċa mis-soċjetà. Our minority calls us to live soberly and to discover the true reasons for human happiness as distinct from those started by consumerism. Il-konsumismu li tant qed jissemma u li huwa l-marda tas-soċjetà taż-żmien. Issa, huwa proprju biex toffri dan l-istil ta' ħajja alternattiv li qed tistedinna lil il-Papa li 8 snin ilu, 8 snin Settembru, il-Fondazzjoni Youth Alive fetħet dar Frate Jacoba ġewwa Lutilajn. Frate Jacoba jeżempju żgħir, imma sinifikattiv ta' sostenibilità ambjentali, soċjali, ekonomika u anke spirituali. Aħna nħossu li l-iżballi li ħafna drabi ħana bħal-Knisja minna anke fil-programmi li qegħdin attwalment jiġu mhux kollha naturalment, imma xi wħud minnha applikati fejn jidħol il-qasam soċjali huwa li l-aspett spiritwali ġie kompletament traskurat. Jena ma nifirniex kif jena nazillek il-counselor, nazillek il-social worker, nazillek il-medical, whatever, umbat fejn titħol spiritualità ngħidlek kif jogħġbok, jekk trid. Ma tagħmel sens. Jekk aħna nemmnu verament dak li qegħdin nagħmlu, naħseb li għandna nofru konvenzjoni li għandna ġenituri tajbin ma kollox fil-familja, imbijaw il-prodott tagħna ukoll dak li għandna nagħmlu fih. Fid-dawn tal-lingwaġġ tal-enċiklika Laudato Si, fil-fatt nistgħu nirreferu għal dan il-proġett ta' Frate Jacoba bħala esperiment li qiegħed fil-prattika l-prinċipju tal-ekoloġija integrali. Din rajnija li ma nafx beda l-ewwel jien naħseb l-Ispiritu Santu jibda l-ewwel l-Ispiritu jispira u tibda jlaqqa flimkien biex il-bniedem jiġi aktar aware u tinħoloq sinerġija fil-riflessjoni. Fl-enċiklika naqraw kif San Franġis d'Assisi nilmuta bil-ħaq kemm ma jistgħux jinfirdu minn xulxin l-għożza natura, il-ġustizzja mal-foqra, l-impenn fis-soċjetà u stinġewwili dan huwa il-Papa. U l-proposti mresqa mill-Kummissjoni Interdiocesana Ambjent jistaqsu kemm il-Knisja lesta li tinfata mill-mudell ekonomiku preżenti bibni fuq il-konsumerizmu. U aktar il-qudiem il-Papa fl-enċiklika jisostni li żgħażagħ qed jitolbu minnha din il-bidla. Li din mhix mxina. Jekk aħna għandna liġ kien rispett jiena Fader Rej li huwa CB f'dan il-proġett dejjem jgħid u jinsisti għandu jkollkom stima taż-żgħażagħ li tgħixu magħha u li qegħdin tagħmlu. Dawn għandhom x'jagħtuna ħafna. Qed jistaqsuna kif nistgħu nippretendu li nibnu ġejjin aħjar bla ma naħsbu fil-kriżi ambjentali u fil-patijiet ta' dawk li huma marbin. Frate Jacoba toffri dan l-istil ta' ħajja l-ewwel qabel kollox lill-komunità li tgħix fiha li kif qed diġà hija magħmula minn reliġjużi però anke laiċi. L-istess komunità tilqa' dawn iż-żgħażagħ li m'għandhomx fejn joqogħdu u li għalhekk ikunu mobbija b'att ta' problemi soċjali Jacoba qabel. Issa sa mill-bidunet ħassejna bżonn li din l-esperjenza naqsmuha ma' kulħadd għax rajna l-mod kif in-nies tinġibet leha. Il-Papa mhux għalfejn nikkwota ma jagħmel punt fuq is-sitwazzjoni li f'ħafna bliet anke f'pajjiżna llum qed inħasbin qed inħarxu sitwazzjoni ta' skomunità. it-tensjoni li għandhom in-nies fuqhom. Rabja, anke tkun qed issuq fit-triq, tħoss in-nies irrabjati fuq l-istering. Ma dan il-mart minn fejn ġej? Il-kaws
illi jkun hemm f'ċertu ċirkustanzi anke fil-mod in-nies pereżempju tal-lum tajna. Mhux bissawli anke Malta. Waħda ħarsib bikra forsi xogħol kmini. Ma in-nies issa qasam das-sabar illum li titbissem lil ħaddieħor hemm marda li hija profonda ħafna. Din l-inkwetitudni profonda li l-għaluq tagħha mhumiex għax in-nies m'għandhomx flussi jew xi ħaġa. Jiena tinkwetani ħafna l-awtoritajiet qed jitkellmu fuq il-livell pereżempju. Nieħu xi vuċi jew tnejn. Illi jekk insolvu l-problema ekonomika smajna li se nsolvu l-problema. Fejn il-problemi? Konxi li ma nistgħux nagħtu kemm lil kulħadd. Il-fondazzjoni timpenja ruħha biex in-nies tkun aktar konxi minn dan kollu u tfittex l-eruq tal-problemi aktar milli tikkuntenta lil nfisha bil-ibta fil-muġġiet. U allura nemmnu fl-edukazzjoni li fiha miċċabet ta' soluzzjonijiet li jtuħu l-żmien. Huwa fatt li ġarbu kulħadd li quddiem sfida l-ewwel tentazzjoni hija l-ħarba. Imma kif iħobb iten il-Papa xi ħaġa li tolqotni ħafna li dejjem jistidilna biex nibdew nħarsu lejn ir-realtà mit-tarf mhux mill-ċentru. Huwa proprju fil-periferiji li nsibu li Kristu diġà qabilna jistennina u dan li sar fil-Vanġelu in-nies irkafarna qabilhom. Kif il-Galilea għandhom kif għamilna hemmhekk issibu li nistennihom. U dan għandu jimlina b'ħafna entużjażmu biex inkunu verament xhieda tal-fidi li nistaqru. Sa nagħlaq bi kwotazzjoni minn waħda mill-kitbiet ir-regola mhux bullata li jiena nħossi li aħjar il-Papa approva lilha mhux l-oħra xi jeżbaħ minn dik li kienet fil-fatt nixu. Il-kapitlu 9 Franġisku jħallilna miktub li ġej. Għandhom jifirħu li jistgħu jgħixu u jagħmluha ma' nies ta' kundizzjoni baxxa u marbin għal dawk li huma foqra u bla seta' morda u lebrużi u dawk li jittalbu l-karità fit-toroq. U l-Papa Franġisku jwessa din l-istedina lil kulħadd għax jemmen li dinjità lill-bniedem tisser bil-fors dinjità lill-bniedem jgħix. Grazzi Father Mark, naħseb li il-trend komuni li għedħu fil-diskussjoni kemm fl-intervent ta' Duncan kif ukoll ta' Father Mark hija il-ħtieġa ta' azzjoni individwali. Speċi ma nistgħux noqogħdu lura u ngħidu m'aħna x'nistgħu nagħmlu. Din mhux xi ħaġa tal-politiċi, din mhux xi ħaġa tal-policy makers, din mhux xi ħaġa tal-awtoritajiet. Issa billi kulħadd għandu ir-responsabilità tiegħu. U din l-isfida bla preċedent li għandha d-dar komuni. Illi effettivament dak li aħna il-mod kif qegħdin ngħixu aħna qed jaffettwa il-mod kif din id-dar komuni qed tkun għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. U bħalma dak li aħna kif il-mod kif aħna ngħixu ħajaffettwa anke il-mod kif qed jgħixu ħaddieħor. Ġifieri kulħadd għandu din ir-responsabilità kollettiva illi jara u jirrifletti fuq il-mod kif qed ngħixu u speċjalment fuq il-mod kif is-sistema ekonomika tagħna illi dinha issemmit kemm il-darba anke l-bieraħ u anke fl-enċiklika. Il-mod speċjalment li dejjem timbotta lil kulħadd biex jikkonsma iktar qiegħed jaffettwa il-mod kif din id-dar komuni tista' l-umanità tibqa' tgħix fiha. Naħseb din hija l-isfida ta' din l-enċiklika illi rridu nirriflettu kif aħna ser ngħixu, ser nbidlu l-modi ta' kif ngħixu ħalli din id-dar komuni tibqa' abitabbli. Issa, xtaqt indur fuq is-Sur Paċ li hu segretarju ġenerali tal-Mużew. Is-soċjetà tal-Mużew ġeneralment kienet assoċjata ma' l-edukazzjoni tat-tfal, nafu li San George Brega saħaq ħafna fuq l-edukazzjoni reliġjuża tat-tfal propjament.
Issa, kif qed intħarsu intom speċi dil-enċiklika, jew forsi anke qabel ma ħarġet dil-enċiklika, kien hemm xi riavorazzjoni tal-mission statement tas-Soċjetà tal-Mużew. Issa s-Soċjetà tal-Mużew ħajkollha fost l-għanijiet tagħha anki dana il-propagazzjoni ta' dal-valuri li semmejt qabel sabiex aħna d-dar komuni tagħna għax nħobbna f'nasizzajna d-dar komuni hija frażi importantissima illi bħalma pereżempju 4 snin ilu Malta qed ħarġet bil-kunċett li l-baħar huwa xi ħaġa komuni meta ħadet l-inizjattiva tal-paċi minn Mali. U s'issa il-kunċett ġie estiż. Nitkellmu fuq dar komuni illi għandha ħafna u ħafna theddidiet. Il-konferenza li bħalissa Pariġi hija appuntu minħabba dar theddidiet. U probabbilment il-pajjiż mhux ħajqblu bejniethom. U sabiex dan it-theddidiet ma javverawx ruhom, trid tkun l-azzjoni individwali biex tevita l-katastrofi u l-kataklizma. Kif tiċċentra s-Soċjetà tal-Mużew f'dan xenarju li ma ċi nesaġera ma huwa pjuttost apokaliptiku? Ringrazzjak ta' din il-mistoqsija biex jidher b'mod indipendenti għana qed naħsbu fuq l-istess linja. L-ewwel nett kif qed inti kif qal il-Professor Paċi, irridu nirreżistu ftit it-tentazzjoni bħala mużew li fil-formazzjoni jew aħjar fil-katekesi mhux ninsistu biss fuq l-azzjoni, jiġifieri irridu nisseparaw l-iskart, irridu noqogħdu attenti biex ma naħlux ilma, noqogħdu attenti biex ma naħlux dawl. Għax inkella se nkunu qed nimxu għal ħanejdu hekk green lifestyle. Imma aħna bħala insara rridu xi ħaġa iktar profonda, irid tkun xi ħaġa iktar tkun ħierġa mill-ispiritwalità. Għaliex ovvjament qed nitkellmu fuq il-konversjoni ekoloġika li bażikament aħna bħala insara dejjem sejħin biex nikkonvertu. U fil-ħsieb tagħna, riflessjoni tagħna qedna isma' Don George li ma jex fi żmien fejn kien hawn din is-sensitività għall-ambjent, rispett, eċċetera. X'attitudnijiet jagħtina li huma attwali għallum u nistgħu ninterpretawhom fid-dawl tal-Laudato Si. U qed nipproponu u qed inħarsu lejn erba' punti. Qabel xejn Don George dejjem jitkellem fuq il-ħolqien, ma jitkellimx fuq l-ambjent. U huwa ċar li l-ħolqien wassalna biex narfu lil Alla u l-kwalitajiet tiegħu. Kien ħobbi rakkonta l-istorja ta' Sander, dan il-ġufnot li ħareġ u missieru l-barra fil-baħar u dat werwer. U meta qed jaqsam l-istorja tiegħu hekk ma' Don George, Don George għalhom inti speċi għalfejn. Għallu għax tant rajt dan il-baħar kbir li fakkarni f'Alla kemm huwa kbir. U din il-ħaġa li kollu Don George jirrepetiha isma' ħares madwarek, dak li qed tara madwarek jirrifletti l-kwalitajiet ta' Alla. Ejja qed tara fjura sabiħa mela Alla huwa sabiħ. U mbagħad naqraw il-Laudato Si u f'paragrafu 233 il-Papa xikteb. Mela hemm misteru x'nikkontemplaw fiex f'werqa. Forsi din werqa sinifikanti li tara taqgħu tittajjar u x'ħadd jiġri biex tkun baħal neħija. Passaġġ qalb il-muntani fin-nida li noħorġu filgħodu ssib il-karozza mimlija nida u ma tax noħroġ il-bija. Fil-wiċċ ta' bniedem fqir. Għandna l-istess linja ta' ħsieb mhux vera. Dak li qed naraw qiegħed jgħinna u jwassalna biex nikkontemplaw lil Alla. U Don George ukoll allura jħares li isma' dan Alla mhux
tagħna l-ħolqien u daqshekk issa fidejkom, imma u involutu għaddej jieħu ħsieb isemmi il-roqqa li il-roqqa li tiġbor il-fieles taħġ minn ħajja. Qed tirrifletti lil dan Alla li jieħu ħsieb il-ħolqien. In-naġa li tradda l-ħrif tagħha, il-missier jew omm li huma bla mistrieħ jieħu l-kura ta' awliedhom. U dan Alla mela huwa wkoll bla mistrieħ qed jieħu l-kura tagħna. U interessanti wkoll li f'sentenza partikolari jitkellem u jgħid Alla li ħossib mhux biss ta' ħwejjeġ kbar, imma anke tal-inqas ħaġa maħluqa li vera interessanti għax meta tqis li ma kienx hemm ambjent xjentifiku dun ġaġġ. Kien joqgħod il-ħabru li allura mhux post fejn. Ndawwar bil-bleli, eccetera. Ovvjament titkellem hekk. Għandna bżonna din niżomma qudiem aħna. Għaliex? Għax inkella nispiċċaw li n-natura li l-ħolqien nibqgħu nanalizzawh bħala sistema. Sistema li nanalizzawha jgħid il-Papa nifhmuha u nieħduha speċi mela issa naħkmuha. Imma ma nifhmux li jew ninsew li l-ħolqien fil-verità huwa don li inixxi mill-id miftuħa tal-missier. Wara dan huwa l-ewwel punt. Il-ħolqien wassalna biex narfu lil Alla l-kwalitajiet tiegħu. It-tieni, il-bniedem li d-dinjità tiegħu toħroġ għax huwa xbija ta' Alla. Don George jgħid inti ma tistax tgħid li inti tħobb u tirrispetta lil Alla jekk inti ma tirrispettax lill-bniedem. Kif nista' ngħid jiena lilek nirrispettak u mbagħad ir-ritratt tiegħek inżebilħu inqattaw naħajru. U ġib dal-eżempju, jgħid mela jiena jekk ngħid il-ħobb lil Alla nirrispetta lil Alla. Kif nista' ma nirrispettax lill-bniedem. Dina id-dinjità li ġejja minn dan il-fatt. Jitkellem fuq l-inkarnazzjoni. Kristu li jsir bniedem għala ix-dinjità tal-bniedem. U dan il-mod allura l-istess mbagħad fil-Laudato Si il-Papa jitkellem fuq il-bniedem ħlejqa ta' din id-dinja li għandu dritt jgħix u jkun ħieni u fuq kollox għandu dinjità speċjali. It-tielet ħaġa li għallimna Don George li għandha bżonn trattaw, forsi dina hija l-iktar ħaġa importanti. Is-stil ta' ħajja li fil-Laudato Si il-Papa jgħidu profetiku u kontemplattiv. Fil-bidu meta Don George beda jisawwar is-soċjetà u l-istil ta' ħajja li l-membri għalilhom tibsu x'ingravata u xarkom ikun għaxxar. U l-ewwel darba li raw min jisqalu hekk bħala grupp qalu dawn minn fejn għana. Illum ma tantx wieħed jagħti każ għax ovvjament in-nisġa soċjali inbidlet. Imma il-fatt huwa li dak il-messaġġ huwa wieħed attwali għaliex għax qed tipproponi għejxien b'mod differenti, għejxien li mur kontra il-kultura mainstream ħajtek u iqanqal mistoqsija. U dan huwa il-profeta, dan huwa lifestyle profetiku. Il-Papa qed japplikah u jgħid isma' aħna l-istil ta' ħajja profetika tagħna tkun wieħed li jmur kontra li ma jkunx ossessjonat jgħid il-Papa bil-konsum. U kif se nagħmlu għadin? Il-Papa jitkellem fuq jgħid wieħed jasal biex impenja ruħu ekoloġikament biss jekk irawwel fih virtujiet b'saħħithom. U jagħti dak l-eżempju sabiħ ta' persuna li jgħid isma' persuna li hija komda, tista' tikkonsma, tista' tonfoq iżjed, imma tagħżel li id-dar flok toqgħod issaħħan x'tagħmel tilbes ħwejjeġ iktar sħan u flok tixel heater għax konvinta u qed tfittex it-tħares ambjent. U virtujiet importanti
il-virtu tal-ħlewwa, tal-ġentilezza, kif nitrattaw ma' xulxin, kif nitrattaw mal-ambjent. Għaliex inti għandek, għax dina ħaxixa il-famus kelma, ħaxixa ħażina mqaċċata. Għax di mawx post. Il-virtu tal-umilità. Il-kelma li konna għilna ħafna ma nisrawa, sobrieta, il-qies. U tal-faqar. La, issa tal-faqar hawnhekk mela qed ngħidu fuq jiena n-nażel li nix fil. Don George jgħid għaliex aħna anka wkoll inħarsu lejn persuna ta' Ġesu li twilet fir, għex fir u miet fir. U fl-aħħar nett ukoll f'sintonija mal-Papa il-viżjoni universali, il-famusa sentenza ta' Don George li kulħadd jafa ġiet il kulħadd u d-deni lil ħadd. Illum ukoll qegħdu ninterpretawha fuq isma' jiena l-għażliet tiegħi. Kif qed jaffettwaw lejxien ta' ħaddieħor, is-saħħa ta' ħaddieħor. Mela il-ġimgħa rajna rapport mill-Aġenzija Ewropea għall-Ambjent li fl-2012 f'Malta mietu 220 persuna qabel iż-żmien riżultat ta' tniġġis. Partikolarment ġew identifikati it-traffiku u l-industrija tal-kostruzzjoni. Meta jien naħseb fuq in-nifsi u ngħid isma' jiena fit-2012. Bil-mod kif użajt il-karozza tiegħi jien. Ikkontribwejt għal dawk il-220 mewt għamil iżmin. Issa forsi fl-2012 ma kenniex l-awareness li għandna llum naturalment wara il-lawdatus. U forsi hekk nirriflettu speċi issa meta ħarsu lura. Illum imma nħarsu l-qudiem, id-deċiżjonijiet tiegħi, id-deċiżjonijiet tagħna u kif qed inti fuq l-aspett individwali. Hekk ukoll il-viżjoni universali mhux biss speċi nħarsu lejn pajjiżna imma wkoll inħarsu lilin mill-komunitajiet lokali. Għandna ħtiġijiet tal-komunitajiet tagħna hemmhekk imma għandna wkoll ħtiġijiet ta' komunitajiet barra minn xtutna li wkoll speċi aħna nistgħu ngħidu isma' għandna ġid forsi iktar milli għandna bżonn. Mela għax ma naqsmux. U jekk mhux Malta u Għawdex pajjiżi oħrajn. Niftakru, jekk jiena pereżempju għandi friġġ mimlija u għandi freezer mimlija biex inkolli moħħi mistrieħ, imma hemm min m'għandux friġġ, naħseb wara li kien fih. U allura is-sobrietà, il-qies, jekk jiena qed nikol iżejjed imma ġej il-miliet issa. Jibda ninkwita ħafna nies. Xejdu nikol iżejjed, eċetera. Ma jekk jiena qed nikol iżejjed. Daka jiena ħattu minn ħadd ieħor, u meta nħalqu ħattu minn ħadd ieħor dak x'imkien xi post. U allura il-rwol tal-mużew huwa prinċipalment huwa f'dan il-formazzjoni, l-attitudnijiet. Jiena meta ħankun għandi x'deċiżjonijiet se nagħmel f'dan rigward. U deċiżjonijiet quddiem sitwazzjoni inti Dr. Elisettira apokaliptika. Ġesu jgħidilna l-fidi sajra daqsirja ta' senaba imma dik tikber. U hawnhekk l-istess irridu aħna nħabbirku biex kulħadd aħna nieħdu ħsieb l-ambjent bl-emejjeġ kejkna ta' kuljum ngħid il-Papa. Dak l-emejjeġ kejken, dak l-emejjeġ żgħir, dak dak li huwa ir-risposta għal ħaġa kbira. Grazzi Ruben u prosit grazzi tiegħek. U naħseb illi qed joħroġ trend ċara illi il-kelliema kollha qegħdin jenfasizzaw il-ħtieġa ta' azzjoni individwali u din tfakkar ftit ukoll fid-diskors li għamel il-President Obama
ftit jimilu ma sibx l-għolja li kien qala. Nafu wkoll il-President Obama apprezza ħafna din l-enċiklika u anke meta ltaqa' mal-Papa ringrazzjah fir-rigward. Illa qal, ma nasab li qal ħaġa li poġġa kollox kif jgħidu l-Ingliżi nutshell, illi din hija l-ewwel ġenerazzjoni illi qiegħda tħoss l-effetti tat-tibdil tal-klima. U hija l-aħħar ġenerazzjoni li tista' tagħmel xi ħaġa biex issalva din id-dar komuni. U għalhekk issa naħseb illi tajjeb illi ndur fuq is-Sinjura Galja Polmi. Għaliex ukoll huwa ferm li hawnhekk għandna żewġ ġenerazzjonijiet. Speċi is-Sinjura Galja Polmi, kif tħoss li għandna li nirrispondu għal din l-isfida illi Ruben ta' nsemma tajjeb illi għandna bżonn li prattikaw s-sobrijetà, illi ma niċċedux fil-flużu tagħna fuq il-pressjoni li nagħmlu fuq ir-riżorsi ta' din id-dar komuni ħalli nassiguraw illi l-ġenerazzjonijiet ta' warajna igawdu għal din id-dar komuni. L-enċiklika diversi affarijiet li intqalu minn Papa fiha nara li ġabar mod l-iktar sempliċi ħafna affarijiet li fir-realtà ma ħareġ xejn li ma konniex nafu. L-ikbar ħaġa li hemm fiha hija li bħala Papa u ma ħarġ xi fatti xjentifiċi ġodda din l-enċiklika, imma anzi irrikonoxxa li hija xjenza u x-xjenza li qed tgħidilna x'qed isir fl-ambjent u x'irid isir. Aċċetta li hemm informazzjoni xjentifika u dik qegħdem, ġifieri ma ppruvax ikunu illi se joħroġ xi affarijiet fil-ġodda, imma u l-imma hija kbira, mbagħad rabat ħafna l-aspett ta' il-fidi li hija dik li mbagħad tagħmel l-obbligu biex nisimgħu dak li x-xjenza qed tgħid. U mbagħad naġixxu fuqha. U jien bħala persuna li ta' familja u impenjata fis-soċjetà dak toħloq id-dilemmas li għandha toħloq għax jiena nadotta fidi li naraf magħha obbligu ta' li tisir di konverżjoni ambjentali. Jiena nsertajt Rabbi Jonathan Sacks huwa persuna li nħoss naqra ħafna il-riflessjoni tiegħu u pereżempju jgħid ix-xjenza tispjegalek l-effett imma mbagħad il-fidi trid tagħti tifsira għal dak li qed jiġri. U naħseb il-Papa f'din l-enċiklika tagħna dak għamel l-enfasi għal dak l-impenn li hija l-fidi li settina li tina. Ma konniex nafuha iva, ma naħseb kultant rridu nisimgħu u nerġgħu nisimgħu dan l-impatt. Tintervjeni f'żewġ aspetti żgħar li forsi minnhom. Bħala il-ġenerazzjoni l-ġdida nara importanti ħafna li niftakru li dak li jisna nagħmlu llum ħajaffettwa għal-għada. Dak li ommi tgħidli pereżempju ssepara l-iskart, il-karti u l-plastik, naf li dak kollu li tgħidli għall-ġid tiegħi u għal tawarajja. Il-ħela ddejjaqni għalhekk forsi jisu għamel l-enċiklika. Hemm ħafna qed imutu bil-ġuħ u sforz l-egoizmu tagħna. U nara importanti wkoll inħossa t-tmien tiegħi meta jiġu mistednin id-dar għall-ikel ngħidu grazzi l-mulej ta' dawk li qegħdin madwar il-mejda u tal-ikel li provdilna għax hemm min m'għandux din. Hemm
niftakru nara anka f'sħabi tal-iskola fil wkoll. Il-bżonn u affarijiet li nixtiequ jisib taraf id-differenza bejn it-tnejn. Għalkemm diffiċli dak li nixtiequ jista' jidher ħafna qisu bżonn. Hemm punt fil-enċiklika hemm ħafna sentenzi li huma fis-sempliċità tal-lingwa tagħhom ma ħallulek impenn kbir magħha. Jiena wieħed mill-aspetti u mill-frażijiet huwa l-ambjent u ġid kollettiv u wirt tal-bnedmin kollha responsabilità ta' kulħadd. Min għandu parti minnu dan biss biex jamministra ħal-ġid ta' kulħadd. Jekk ma nagħmlux hekk nkunu nagħmlu l-kuxjenza tagħna bil-peace li qed nixħtu l-eżistenza tal-oħrajn. Fil-fatt imbagħad jikkwota illi l-isfid ta' New Zealand fejn qed jgħidu kważi aħna kompliċi ta' qtil meta nkunu qegħdin nikkosmu iktar milli dak li huwa tagħna. Għalija din dal-paragrafu tal-enċiklika tiġbor ħafna mill-iżbilanċ li ħloqna għax kieku aħna ninterpretaw dak li tagħna jew qiegħed f'idejna biex nużaw naraw mhux biss ma tagħna imma aħna għandna l-impenn biex nużaw għal kulħadd. Kieku naħseb ma ħanix fid-dinja li qegħdin issa. Fil-fatt id-dinja naqqasnilha ħafna d-dinjità minħabba fek tlifna d-dinjità u rispett għal kollox. Inkluż il-bniedem, jiena nsertajt naħdem impenjata anke fix-xogħol tiegħi fil-qasam soċjali fil-qasam tas-saħħa fejn tara esploitazzjoni tal-ambjent marbuta ħafna ma' l-esploitazzjoni tal-bniedem. Fl-estrem tiegħu għandek l-Amazonja, il-komunitajiet li qed neredikawhom fil-postijiet bħall-Amazonja. Però f'kuntest lokali l-esploitazzjoni tal-bini tħalli żoni nuqqas ta' spazji għal komunitajiet u il-problemi li anke semma sul-paċ ta' nuqqas ta' arja, detriment kbir ta' saħħa l-istess familji li jgħixu hemm. Hemm l-impenn individwali u dak anke kull individu li tajt li naqbel li nissepara din jew din ma nagħmilix se jħalli l-effett hemm bil-kbir. Daka tagħmel differenza u rajna li kien hemm min ħa azzjonijiet anke fil-passat nies nkazar li minn siġra għalu noħor ma nkabru siġra jew nxekklu siġra fis-sena u sadattant dik is-siġra saret 1000 siġra għax dak l-impenn, però l-enċiklika tammetti wkoll li jrid ikun hemm l-impenn komunitarju sħiħ għax l-iżbilanċ u l-komplikazzjoni li ħloqna f'din-dinja l-affarijiet m'għadhom sempliċi xejn. Wassalna li ħallejna effett anke fuq il-nuqqas ta' rispett ta' kollu li jagħti u l-Papa jsemmi ħafna il-ħarsin tal-ħajja umana. U hija komprensiva ħafna minħabba fil-enċiklika bħal din għax torbot kollox ma' xulxin. Ġifieri dan għandek ċirku li kulħadd kollox hu marbut ma' xulxin u jaffettwa lil kollox. U mbagħad hemm l-enfasi fuq nimxu għal konverżjoni sħiħa. Il-nuqqas ta' dinjità u għal ħarsin tas-saq tal-ħajja qed wassal li hemm min qed jipprova jagħmilha talla anke f'sitwazzjonijiet fejn il-ħajja da ma tildiċ. Il-persuna li għadha kemm tkellmet kieku l-esperti 11 sen ilu għadna fuqhom m'għadix mhix magħna. U l-Papa dak l-enfasi għamlu ħafna. Jeħtieġ il-kuraġġ kollu nitkellmu fuq il-ħarsien tal-ħajja umana, fuq il-ħtieġa li nippromovu u niġbru flimkien il-valuri kbar kollha. Għax dak il-bilanċ li aħna jista' jkollna man-natura
irid ikun hemm ma' fil-bniedem li naraw li niltaqa' miegħu li forsi l-numru iktar vulnerabbli minn li qed nitkellem, però għadha dik ir-realtà tista' tinqaleb ukoll. Ġifieri jekk naħsbu anke kważi b'mod egoistiku, ma jistax ikun ma nidħlux għal dan l-impenn individwali u anke kollettiv. U fil-familji dak huwa sfida pjuttost kbira mal-realtà ta' kuljum. Imma kif qal ukoll Father Mark, għandna familji li qed jispiċċaw iżolati ħafna. U rridu narfu kif se nassistu biex l-iżolament individwali ma anke l-iżolament ta' gruppi ma jibqax hemm li nammetti li mhix sfida faċli. Jalla din l-enċiklika tgħinna nikbru fir-responsabilità ambjentali li għandna bżonn. F'dan iċ-ċiklu li kif qatt kulħadd u kollox imarbut ma' xulxin u jaffettwa lil kollox. Life is one. Grazie ħafna, Sinjura u Sinjorina Galja Kulmi. Issa xtaqt nitlob l-intervent ta' Dungord Refalo, President tal-Kolleġġ ta' Kappellani ta' Malta. Għandek il-vantaġġ li diġà smajt l-interventi preċedenti. Xtaqt nindirizzak fis-sens li diġà smajna dwar il-ħtieġa ta' azzjoni individwali, imma dan ifisser illi l-Istat għandu jabdika ruħu mir-responsabbiltajiet tiegħu illi anki jipprovdi u jassigura li d-dar komuni tibqa' titgawda bil-mod kif gawdejnija s'issa. Il-bieraħ sar ċertu diskors fil-konferenza illi speċi il-modell ekonomiku illi għandna huwa antitetiku qed jikkawża ħsara ta' detriment għal mod kif id-dar komuni ħadkomplu ingawduha. Biss smajna wkoll il-politiċi jgħidu li m'hemmx dan is-sens ta' konflitt. Imma il-messaġġ l-underline message kien illi l-ekonomija, il-sistema ekonomika għandha tiġi mibdula, għandha tiġi modifikata, għandha tiġi re-engineered sabiex tevita li jkun hemm dan il-konflitt bejn il-mod kif ngħixu aħna u l-mod kif ħankomplu ngawdu lejxin f'din id-dinja. Il-Knisja f'dan ix-xenarju kollu, kif tħares lejn il-mod kif l-Istat għandu jitratta din il-problema illi l-enċiklika qiegħda tpoġġi d-dawl fuqha, qiegħda tiffoka fuqha. Donet, għavun il-der waħdi fuq l-screen għaw 5 tiħbib tiegħi hawnhekk, xtikkom taraw u kollu xejn. Hawnhekk naħseb tajjeb. Tajjeb. Minix waħdi. Grazzi. Konvinti. Tajjeb. L-ewwel nett, niskuża ruħi minix nammetti li ma ġejtx għax ma stajtx, però kieku rajt il-proposti illi ġew preżentati l-bieraħ kont ngħidilkom illi ma tlajtx biex infittex li nbiddel il-kultura tal-karozza. Kienet proposta numru 16, però nammetti li ma kienx il-ħsieb tiegħi, ma stajtx nitla' u nirringrazzjakom li qed tieħdu paċenzja tarawni b'mod virtwali kif qed nawraw lilkom. Il-mistoqsija tiegħek hija mistoqsija ovvjament importanti u naħseb li l-bieraħ il-mistoqsija ġiet żviluppata ħafna modi anke pjuttost interessanti anke kif naraw anke fil-medja propju tal-lum. L-Istat ovvjament għandu responsabiltajiet kbar, però ma nistgħux niċħdu li anke l-Knisja għandha responsabilità kbira. Kif qed inti, it-tmir tal-Knisja naħseb
waħda minnhom dawk li smajna fil-bidu il-Knisja tkun għalliema, però il-Knisja wkoll għandha responsabilità li tkun xut, ġifieri xut ta' dan kollu li qegħdin ngħidu. U xut billi il-Knisja naħseb ħanejtek tgħin lill-gvernijiet, tgħin lill-istati, ma tgħin lin-nies kollha billi tagħti priorità lill-kwistjoni ambjentali. Priorità li ikollna ammettu mhux dejjem tajniha. Il-Konċilju Vatikan it-tieni wieħed mid-dokumenti l-iktar importanti, il-Gaudium et Spes, jgħid li l-Knisja li hija f'dinja mhux separata mid-dinja għandha x'titgħallem ħafna mid-dinja u dina mhux dejjem għamilniha, forsi ċerta skuża ngħid supervja min-naħa tagħna, speċi aħna nagħlmu d-dinja mhux id-dinja tgħallem lilna. Naħseb dak li għandu x'jaqsam mal-ambjent, naħseb forsi żbaljat il-Knisja għandha x'titgħallem ħafna mid-dinja. Naħseb il-moviment ambjentali imbeda diversi snin ilu u aħna għal diversi raġunijiet, forsi għax ma rajniex priorità, aħna ħallejna il-kwestjoni tal-ambjent ħafna l-iksfel fil-prioritajiet tagħna. Però issa, kif smajna tant tajjeb minn ħafna persuni tal-panel, issa għandna dokument li huwa dokument uffiċjali, dokument tal-Knisja. Għalhekk issa m'għandniex skuża, avolja ma kellniex qabel, però issa m'għandniex skuża, għandna dokument ċar ħafna fejn il-Papa jisħaq fuq l-ispiritwalità, dak li semma tant tajjeb Ruben, li semma l-ħolqien, ir-rispett tal-persuni, ġifieri din hija kwistjoni anke reliġjużi, kwistjoni spiritwali ngħidu hekk, jekk dak huwa l-ambitu tal-Knisja prinċipali ma mhux biss, imma il-Knisja ma tistax issa tgħid isma' din li m'għandix taqsam magħna, ma tistax. L-ewwel hekk fejn hemm il-bniedem il-Knisja ma tistax tabbidha. Sewwa fejn hemm il-bniedem il-Knisja tieħu responsabilità. Imma apparti minn hekk, dinha mhix kwistjoni biss tal-bniedem, hija kwistjoni anke r-relazzjoni tagħna ma' Alla. Qed nitkellmu fuq il-ħolqien, rigal kbir ta' Alla lejna. U bħalma inti u jiena l-kol kemm aħna irridu li meta nagħtu rigal il-persuna l-oħra tapprezza dan ir-rigal mhux taqgħodu titfawlem u tkissru, l-istess Alla, ġifieri Alla jistenna minna għal dan stess illi dan ir-rigal kbir li huwa l-ħolqien aħna nieħdu ħsiebu. U allura naħseb li l-ikbar rwol tal-Knisja anke viżavi l-Istat hi propju li tkun xut. U nerġa' ngħid, ma naħsibx li hija fuq net tal-prioritajiet tagħna. Nammetti anke jien bħala kappillan, qed nitkellem hawn fil-kapaċità tiegħi ta' kappillan ngħidlek. Meta rajt il-proposti ngħidu hekk dawn is-sofor sewwa li għaddu iktar għalina, hemm diversi affarijiet li huma importanti immens, però naħseb affarijiet oħra wkoll. Pereżempju, minn għalija konna niċċelebraw jew suppost, ngħid il-verità suppost qegħdin niċċelebraw jum il-ħolqien pereżempju, darba f'sena. Nammetti ġifieri li m'iniex xi priorità kbira din għalina ngħidlek, forsi xi talba li kienu jtuna l-Kummissjoni Ambjent, tal-Sabiħa, talba pulita, printjata li konna qasmu n-nies, iktar minn hekk ma tantx kienet xi ħaġa priorità kbira. It-tagħlim semma il-katekizmu l-formazzjoni, l-ewwel nett tagħna, ġifieri tagħna qed ngħid laiċi, reliġjużi, saċerdoti, Duncan semma anke minn għalija smajt sew irtir ambjentali li ġew xi irtir li ġi organizzat, forsi tajjeb anke għalina, ġifieri jien nieħu ħsieb sena norganizza l-irtir għall-kappillani, forsi dan huwa ħsieb nistgħu nagħmlu sma' irtir li t-tema prinċipali tiegħu jkun l-ambjent. Mhux bil-fors dejjem ħidma pastorali, sewwa. Semma l-katekizmu f'dan il-dokument,
il-katekizmu naħseb li ħanajtek fil-katekizmu dan il-nuqqas ta' għarfien tal-ħolqien u tal-ambjent, naħseb li jekk se jiġu kif nimmaġina il-qudiem jiġu riveduti anke il-kodba li jintużaw miż-żgħażagħ mit-tfal fil-katekizmu, naħseb hemmhekk bżonn li jkun hemm iktar enfasi fuq dan is-suġġett. Però affarijiet oħra naħseb anke l-użu ta' mezzi li iniġsu iktar inqas l-ammont ta' karti, pereżempju, li aħna nirċievu sa nkun ftit fili anke dal-għodu ġibri dawn il-pakkett ta' kemm karti, sawa ġifieri imma kontinwament sebdun kan jista' jibħali li l-ammont ta' karti li nirċievu anke min-naħa pereżempju f'Malta tal-Kurja, sewa, nirċievu l-affarijiet dokumenti b'mod elettroniku, imma mbagħad l-għada nirċevuhom bil-posta. Kultant anke nirċievi mill-istess kurja, pereżempju 6 envelopes differenti, apparti l-ħela tal-bolol tal-flus, biex ara kemm karti jintużaw kontinwament biex aħna nirċievu ċerti affarijiet li huma importanti, però li nistgħu nirċevu anke b'mod modern, mod elettroniku, apparti r-riklami kollha li nirċievu u li forsi aħna stess kultant qegħdin anke nippromovu anke fil-parroċċi tagħna. Pereżempju l-użu aħjar fil-parroċċi tal-medja li diġà għandna. Malta għandna l-magazin Flimkien, minn għalija għawdex toħroġ ħaġa kull ġimgħa l-isbaljat li jitqassam lill-parroċċa lill-poplu kollu. Pereżempju ċerti posters li joħorġu kummissjonijiet varji, naħseb jistgħu jużaw anke almenu dawn il-magazines li ġa qegħdin hemm. Mhux kull darba apparti dan kollu tgħix kemm nirċievu affarijiet biex inqasmu f'kull dar. L-ammont huwa fenomenali ta' karti li qegħdin nirċievu u anke l-karti li qegħdin inqasmu. Però aktar forsi għax qed nitkellem fuq affarijiet prattiċi naħseb li huma importanti. Hemm bżonn konverżjoni u minna stess li nħoss li għadna ma nafniex il-bżonn ta' din konverżjoni. Nitkellmu fuq konverżjonijiet ovvjament fir-relazzjoni tagħna mal-Alla, fir-relazzjonijiet tagħna ma' xulxin, imma forsi konverżjoni ta' relazzjoni tagħna mal-ħolqien. Naħseb illi ħanajtek għadha l-bot, nammetti ġifri qed ngħid għalija personali, mhux qed ngħid kulħadd, forsi it-tama li hemm ħafna oħrajn li huma ħafna aħjar minni, kif hemm ħafna persuna aħjar minni f'ħafna affarijiet oħra, imma f'din naħseb nħoss li l-Knisja f'pajjiżna għandha bżonn il-konverżjoni għaliex nerġa' ngħid mhijiex priorità. Però issa trid tkun xejn ħa nitkellem hekk b'ubidjenza, jekk għall-ebda raġuni oħra u hemm ħafna raġunijiet oħra, imma ubidjenza lejn il-figari ta' Kristu stess, lejn il-Papa, ġifieri qed jisħaq u juri dan il-bżonn. Jiena naħseb li jekk il-Knisja bħalma tagħmel, ġifieri mhux qed forsi qed niġġeneralizza, però l-Knisja tkun iktar xut f'dan l-aspett, naħseb tkun qed tgħin iktar lil kulħadd, kemm l-Istat, kemm lil kull persuna. Grazzi Father Gordon, naħseb li l-punt li għajjem tinti dwar il-ħtiġa ta' konverżjoni huwa ferm importanti u jista' jkun illi għadna ma apprezzajniex is-sens ta' urġenza, anzi mhux jista' jkun, huwa wisq probabbli li għadna ma apprezzajniex is-sens ta' urġenza illi hemm ħalissir din il-konversjoni. U da sens ta' urġenza naħseb urih il-Papa maħabba l-fatt li effettivament l-ewwel enċiklika li hija totalment tiegħu hija appuntu dedikata għal din il-kwistjonijiet ambjentali. Jiġifieri dan il-punt li semmejt inta l-konversjoni huwa
ferm importanti illi l-Knisja tixpruna lill-popolazzjoni kemm il-Nisrani kemm mhux Nisrani ħalli jwettaq din il-konversjoni li inti semmejt. Jien issa ħaniftaħ id-diskussjoni għal fost il-partiċipanti u anke nistieden jekk hemm xi ħadd minn Malta li jixtieq jikkontribwixxi illi bil-qalb kollha aħna nieħdu gost illi nisimgħu wkoll il-veduti ta' min qiegħed miegħek fis-sala. Żewġ kummenti osta. L-ewwel nett nibża li l-Knisja tħobb tiflaġella lilha nfisha meta m'għandhi bżonn u tmur kontra il-verità storika meta tagħmlu dan, anki fil-każ tal-ambjent. Id-deskrizzjoni li hija l-għoża n-natura l-ġustizzja mal-foqra l-interni, s-soċjetà u s-ġewwiet. Din hemm katasta insara li wettqoh inkluż minnhom qegħdin fuq l-ardali. Jiġifieri aħna nħobbu ninsew li l-Knisja jew għamnenu l-insara u l-valur l-insara kienu dawk li waslu għal ħafna affarijiet soċjali li huma moda illum. It-tieni punt. Il-tieni punt. Jiena nara li għalkemm il-ġerarkija għandha sem essenzjali li twassal b'mod qawwi il-prinċipji, hemm bżonn nenfasizzaw li l-insara il-lajċi individwali għandhom inkunu dawk li jservu taħt mira, pereżempju li jipparteċipaw mod qawwi anki f'organizzazzjonijiet fil-kastana ambjentali li forsi dawn l-organizzazzjonijiet jista' jkun ikollhom valuri aħħarin li aħna ma naqblux magħhom. Pereżempju, din xi ħaġa mhux tal-lum. Niftakar pereżempju dak il-grupp ta' Ruma sewwa li kienu ħarġu bil-idejat ridikoli li għandna nirsistu biex kun hawn inqas nies fid-dinja. Pereżempju, flok nirsistu li n-nies li hawn fid-dinja jużaw prinċipji differenti jew li il-għaw nuqqas ta' ikel fid-dinja. Mhux veru, għaw żbilanċ assolutament ridikolu dwar it-tassib u allura il-prinċipji ekonomiċi li jsiru valid. Jiena gradwat f'ekonomija. Jiġifieri il-problema hi li m'hemmx biżżejjed insara li jħaddmu u li huma involuti fl-ekonomija biex bekk il-prinċipji ekonomiċi il-ħolqien tal-ġid imbagħad it-tqassim tiegħu jitqassamu prinċipji evanġeliċi. U tielet u l-aħħar punt biex taħnejt, għax għandi l-tanniħor, il-bżonn tal-Kummissjoni għal dal-każ huwa neċessarjismu fil-postana illa għaliex nippreferi li jkunu l-lajċi li bħalma kien hawn il-kwistjoni dwar il-friżar. Jiġifieri huma inpost li għandhom ikunu l-lajċi li qegħdin jgħixu fis-soċjetà li jwasslu bil-prattika it-tarien nisrani u bekk jagħmel iktar post u kollu iktar effett. U prosit ta' din l-attività. Grazie ħafna. Jana, spiritu kontemplativi dinni u serenità, billi madwana anke nis kontinuament jisom irrabjati, m'għandhomx ċans u hekk. U dina kwa naħseb dik dana jħeġġu ħafna. ċitom bien ta' bizza qegħdin ngħixu fih u ta' issu dan kull sennejt suspetti ta' xulxin u divizjoni u dualizmu u qed f'moħħibna senejda minn xemma senejda. Tiftakru intom dik
meta kienu dik tal-ġezwi Charlie ta' Franza. Flok wara l-ewwel diżastru l-kapijiet biċċi tal-muftit le iktar għajmu jidher li jiena violenza ħafna nies bil-pubblikazzjoni bl-addoċ u ħafna manifestazzjonijiet illi iktar għajmu wara ġarressa li ġarra diżastru ieħor. U dan ieħor ambjent fejn in-nies mhumiex qed jistilhom imma l-ambjent ta' madwarhom. Illi mhux qegħdin ambjentali sewwa u maħsuhomx bħala isu ambjent li jħobbhom, imma ambjent minaċċjuż. U dana ifixkel in-nies milli jħobbu n-natura u l-ambjent ġenerali u jġibuhom sewwa l-ambjent. Mela, Monsignor Salvini, ma kienu wieħed mill-nies riflessjoni li għamilt waqt nisma' l-panel u anke fuq l-iskrin kien hemm il-kelma konsumerizmu. Anke fil-panel issemmet il-kelma ħala. U tsemmet ukoll il-kelma stil ta' ħajja. Sobrieta. Aħna dawn jisom elementi li ngħixu bihom. Għaliex jgħidulek l-istil tal-ħajja imexxina. Flok li aħna nippruvaw naraw li ma stil huwa veru u li ma stil mhux veru. Jew mhux veru ta' ġid tal-bniedem. Allura anke ħanieħu naqra eżempju x'tekken. Forsi jaqdam jew ċentru jgħidulek għax ma nagħmlux dawn l-affarijiet ma jiġux minħabba li jekk draw it-tfal fil-familja tagħhom, dak huwa l-istil tal-ħajja tal-lum. Allura jisu l-istil qiegħed jikkmandana kif nagħmlu użu minn dan li aħna għandna f'idejna. U allura bil-fos imbagħad xi mod jew ieħor jidħol il-konsumerizmu u l-ħala. Kien hemm xi ħadd qal nibżgħu wkoll noqgħdu attenti li ma nagħmlux konsumerizmu reliġjuż. Għax forsi dan ukoll ma jkunx ta' xhieda għal dan li aħna mbagħad inkunu rridu nagħtu lill-oħrajn. U l-aħħar ħaġa, aħna ikollna nitalmu minn tal-imoddi, għandna x'nitalmu. Ħanieħdu gżira u ċija. Kien hawn xi roqa qalt li ma tinħadimx, allura dawn kienu jikkooperaw mal-ħalliem, jipproduċu orrajt għal l-ambjent isommu iktar naturali, għal proxbu, għax fil-ħar mill-ħar il-bnedmin, il-familji kienu jiexru mill-art li kienu jaħdmu, imma illum għaw forsi għalt, mux forsi għaw ħafna li ma tinħadimx mu fuq, jippreferu jħallu għed, mill-li jippruvaw jaraw kif jistigibu li min jista' jħaddimha. Dan jissu ħana maħniex nkunu koerenti ma l-istess antenati tagħna li għatun eżempju tan tajjeb dan ir-rigward. U allura anke hawnhekk sewwa li nikkonsidraw ċerti affarijiet fejn qegħdin ngħixu u kif nkunu anke llum meskaġġiera skont il-sieb ukoll tal-Papa tal-Enċiklika tiegħu. Kemm sentenza żgħira fuq l-għadu kemm għaddu nsalf interessanti li din il-kriżi li qiegħda għaddejjem l-Ewropa qed naraw qed nassistu għal ir-riversjar ta' tendenza fis-sens li iktar nies qegħdin jirritornaw l-kampanja. Il-nies li kienu abbandonaw il-kampanja kif inti semmi qegħdin nista' jerġgħu jirritornaw ftit tal-kampanja u jaħdmu l-artijiet. Qabel ma ngħaddi l-kelma l-Malta, naħseb Fader Malti jixtieq jgħid ħaġa żgħira. Li għabgħam għal-fader, il-bira fil-ċija waqt il-konferenza smajt żewġ ġurnalisti għal-Turinidom. Għajt impressjonat kif il-mentalità l-lum edha tinbidel f'direzzjoni li qegħdin niġġustifikaw il-ħażen. Dina pratikament, wieħed li kien qed jgħid x'ħajja qegħdin ngħixu hektik minn xogħol
ma rċevja laqqas mis-tfal mera, għabes kif għallu ħina naħseb li jkun it-tfal ma nkunx Pressjonijiet ta' xogħol. Mela, issa il-pressjonijiet tal-istili ta' xogħol li għandna l-koll. Nati issa għaddi l-kelma l-għabċipalna u koll għal-kem jiet u kienet l-organizzaturi Jgħat fuq il-Kummissjoni u koll tal-ambjent interdioċesana u persi jena u ġuna u ta' tal-ura forsi kwalifikati biex nkun fuqa. Naħseb bħalissa ġej qed nippreparaw għal-miliet. U jien jaqbadni kultant kważi tkun disgustant tara dak il-ħela kollu li nagħmlu fil-miliet, però li iktar li betani qisu din xi ħaġa li nipparaguna ma' one night stand. Min imur ma' xi mara just for one night u daqshekk. Il-fatt li jiġi l-miliet u pereżempju noħolqu problema kważi lill-Istitut tal-Verità kulħadd jibgħatilhom ikel xogħol ħalli kieku dawn ħajjiffangaw f'ġurnata waħda jiġifieri. Però il-kuxjenza tagħna nkunu ikun ġil-miliet ma nagħmel nies speċi jqisu dak is-sens tal-guilt inkunu solvejnieh for one night. Jien nixtieq kieku biex issa ġejja min-novena tal-miliet. Ikun hemm qisu appell lin-nies lill-familji biex jikkommettu ruħ għal sena sħiħa imma pereżempju illi ikun jaf il-kappellan ikun jaf pereżempju isma' ikun hemm xi familji għandhom bżonn ta' xi ħaġa. Ejja naqsmu allura bħala familji ir-risorsi tagħna ma' xi familja oħra li m'hemmx għalfejn inkun naf min jien jiġifieri. Imma li jien hekk pereżempju darba f'ġimgħa nagħmel ix-xirja tiegħi mis-supermarket, ejja nixtri dik xi ħaġa iktar ekstra. Imbagħad ngħaddiha lil xi ħadd li l-kappellan ikun jista' jidentifika lil min u jkun jistgħu jiġbruhom minn hemmhekk ħalli dawn in-nies li jkunu fil-bżonn li l-problema tan-nies qed riskja qed jiżdied fil-pajjiż. Dawn biex itlinhom tant li ikollhom il-prajt tagħhom iva dawn ikunu jistgħu li jgħidulek isma' jien għandi bżonn x'ieħor u b'hekk tiskanta kemm ġifieri. U naħseb inkunu qed nimxu fil-politika il-sharing tar-risorsi li qed semmi l-Papa jiġifieri. U naħseb illi nibdew f'dak il-livell ta' familji, dak imbagħad jinfirex mal-parroċċa nkunu naħseb inkunu qed inbidlu ħafna mill-kultura ta' din il-ħela. Bħalissa qed ngħidu anke l-organization jisimha Foodbank hija organizzazzjoni internazzjonali dawn biex hemm il-kumpaniji dawn jofrulhom l-ikel imma huma jgħaddu lill-NGOs u huma jqasmu imbagħad lil minnu fil-bżonn ħalli dik il-konfidenzjalità ta' min qiegħed fil-bżonn tinżamm. Il-problema li dawn ilhom biex isibu xi garax ta' xi sitt karozz li jbiru ovvjament below market rate jiġifieri hija xi ħaġa kważi diffiċli s'issa għad ngħid nippruvaw forsi jisibuh jiġifieri. Jien naf ukoll li anke f'Għawdex l-inizjattiva brillanti li kien ħareġ biha l-Isqof Magħruf li kull familja taċċetta xi familja kull parroċċa taċċetta familja ta' refuġġjati hemm barra. Naf ukoll li jkun hemm ċertu nies nistgħu jagħmlu jagħtu donations jagħmlu minn kollox jiġifieri. Imma mhux li jibru xi ħaġa lil xi familja tar-refuġġjati xi post dik għandna bżonn ta' vera eżami kbir ta' kuxjenza jiġifieri aħna ir-risorsi tagħna jiġifieri din mhux ġast l-environmentalism mhuwiex xi mod ta' xi progress xi kien qiegħda fil-qalba tal-messaġġ kollu ta' Ġesu Kristu li meta kien għamel diskors tal-Muntani beda jgħid isqi lil-minu ġuħ u dawn kollha għati li min m'għandux kollha deħ l-ikel, għati l-ħwejġ li m'għandux il-pes u dawn xi sharing of resources illi jisħaq fuqhom il-Papa. Kristu kien jgħidu in a different terms issa naf 2000 sena wara qed
nartikolawhom b'mod differenti. Naħseb dak il-commitment ta' kieku kull familja, anki ftit familji, jiddedikaw jixtru xi ħaġa ekstra fil-ġimgħa u jaraw jinstabu l-nektars kif jadduha lil minnu fil-bżonn. Trekkas dak li jkun mhux jiġi darba f'sena jieħu xi ħaġa imbagħad wara. X'sa jiġri? Il-commitment importanti. Thank you very much. Grazzi Rona, speċjalment għal fatt li għamilt ċenna d-diskors tal-montanja li naħseb li huwa l-iktar ħaġa fundamentali u ċentrali fil-twemmin nisrani. Nixtieq issa ngħaddi l-kelma lil-Pauline Grek għal-messaġġ. Jiena nixtieq għaliex semmejna l-sil, kataklizmi, eccetera, imma naħseb jiena Katarina imlejt ħafna tagħmel l-għodu, Katarina, nirringrazzjak. Għaliex inti issa il-tifla tagħna li ma tmexxi quddiem. Naħseb fejn jidħol l-ambjent għandna bżonn anke bħala Knisja. Valur ieħor tal-Vanġelu li huwa l-perseveranza. Jiena niftakar li fil-1982 meta bdejt ninteressa ruħi bil-xogħol mbagħad fl-87 ippreżentajt it-teżi tiegħi fuq l-ambjent. Konna konsidrati bħala politiċi kienu jgħidulna intom ħatta dawn l-ewwel ikunu ħodor mbagħad isiru ħodor aw ħomor, ġifieri nsiru soċjalisti jew komunisti. Minn dak iż-żmien kont nara li huwa anke effett tal-formazzjoni li kelli fil-mużew li jiena nagħmel xejn iktar milli nkun nisranija. Meta jiena qed inħobb l-ambjent, jien nagħmel xejn ekstra iktar milli nkun nisranija autentika. U naħseb li għandna bżonn iktar perseveranza. Father Gordon semma il-katekizmu. Forsi mhux konxi li għandna textbook tal-katekizmu tal-6 sena tal-primarja li għandek mhux chapter, għandek units sħiħ fuq ir-relazzjoni mal-ambjent. Grazzi il-Prof Spaċ u grazzi lill-membri tal-mużew li kienu ħadu sew biex jippreparaw dan il-tekst. Ġifieri, vera l-iskola kelli visit mid-dental hygienist biex jagħti snin ta' tfal. U għetlu qed tinnota l-żvilupp. Għalli naħseb li hemm żvilupp fuq 10 snin ilu, għax naħseb li issa qed jilħqu ġenituri illi konna diġà narawha realizzajt kemm qed nixjieq. Illi konna diġà intambrulhom fuq is-snin, allura issa qed jgħidu l-tfal tagħhom. U naħseb fl-ambjent bl-għajna Talla hekk irid jiġrilna. Jiġifieri jien għandi tama kbira illi we are on the right track. Nixtieq nagħmel apprezzament ta' suġġeriment li hawn fil-karta li tottatuna suġġerimenti rigward li jitwaqqaf uffiċċju fil-Kurja. Għandi nifhem taż-żewġ dioċesijiet. U li sew il-Kummissjoni Dioċesana kif ukoll jew nazzjonali ġewwa nazzjonali, kif ukoll dawn l-uffiċċji fil-Kurja jgħinu lill parroċċi ikollhom gruppi biex jgħinu l-komunità nisranija tkun imħeġġa u tibqa' mħeġġa fuq dawn biex ukoll jiġu implementati fuq livell ta' parroċċa. X'naħseb illi meta l-komunità nisranija ikollha grupp nukleu minnha fiha ġo fiha kif flimkien mal-kappillan u l-kleru jgħinu l-komunità nisranija ftit wettqu dawn is-suġġerimenti u anke biex ntejbu l-ambjent tagħna u nħobbu l-ħolqien iktar, napprezzaw iktar u nippreservaw għal ta' warajna, jiena naħseb li jgħin fit-twettiq ta' din l-enċiklika li hekk importanti għall-Knisja u għad-dinja kollha. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna, Sister.
Mela, issa nirringrazzjakom il-kol ta' del-parteċipazzjoni daqshekk vivaċi u attiva u qabel ma nagħlaq id-diskussjoni ma nafx il-kelliema tixtiequx tagħmlu xi rimarki konklusivi pjuttost telegrafiċi għax il-ħin huwa għadda ma nafx tibda inti Iva, waħda mill-li tinżid ma li qal Ronald u torbot ħafna anke ma' ċertu punti li ħarġu hawnhekk hija mhux kwistjoni ta' oġġetti li tixtri xi ħaġa apparti minn tiegħek imma li tagħti wkoll. Qed naraw ħafna fil-komunitajiet, naħseb fil-parroċċi tinħass, hija kwistjoni ta' li tagħti minn ħinek. Ħafna nies mhux necessarjament għandhom bżonn, kemm min għandhom bżonn veru li kellha bħalment affarijiet li jibdu poġġu fil-borma, imma wkoll ġenituri li kulħadd impenjat jipprova jara kif se jwassal it-tfal għal attivitajiet differenti u kollox l-istess traġiet l-istess parroċċa pereżempju qed imorru 3-4 nies u kieku dik tagħmel differenza kieku dak ikun hemm ċertu tqassir bħala affarijiet li maħniex qegħdin ikun nirdupjaw. Dik manka ta' tfal illi qed jieħdu minn ħin jew jużaw ħin aħtjor li jista' jkun magħhom f'forwards, eċetera. Li xtaqt nagħlaq biha hija dan l-għarfien xira tal-ispiritwalità li tagħmel ħafna minn dan il-bilanċ f'sens wiesa tiegħu. Magħha tintrabat ħafna lit-tema tal-paċi. Paċi li semma Father Mark, paċi imma wkoll magħha għandek l-aspett tal-ambjent mhux biss tal-għalqa u tal-natura tal-kampanja imma għall-bniedem sħiħ u komplut. Xi kummenti tal-aħħarijiet? Kelma żgħira hekk il-Papa nexxielu influenza l-kbar kien profetiku. Ma sabiħ li din l-ispiritualità li semmiet ħafna, x'aħna nagħmlu distinzjoni bejn filantropija u karità, allura jidher li hemm din it-tibru tipiku ta' kif in-nisrani li Muhammad jgħix l-ispiritualità tal-ħoljen. U nara li qed timpenjana b'dan il-mod, imma l-iktar forsi li qed inħoss li tibda fil-prattika fl-affarijiet iż-żgħar, affarijiet ċkejkni u bajnuna ta' struttura konkreta anke fil-parroċċi tagħna. Grazzi. Patre Mark? Affarijiet li żgħażagħ tagħna jsibu diffiċli biex jidraw meta jiġu għandna hija l-istrieta jiddu bil-lejl. U din għalija hija sintomu tal-marba tal-ġejna tal-lum li hu skont il-ktieb tal-Ġenesi li meta jgħid li Adam meta sema l-masta Alla waradu marin ħeba u meta għallu għallu fejn int, Adam għallu smajt ħossu fil-ġien u mort ħeba. Naħseb il-lum dan is-sens ta' mistħija m'għandix problema bih l-ispiċċa. Però hemm sens ieħor illi għandna bżonn li narġgħu nagħmluh il-bniedem niskopri fejn nisu li jisma' l-vost Alla minn ġdid. Il-Knisja naħseb illum aħna aktar minn li tritkaw il-morali li tkun ukoll. Naħseb li rridu niskopru livell ġdid ta' predicazzjoni biex xieda tagħmel il-wala kollox li narġgħu nagħmlu nies li jisimgħu l-vost Alla. Għax minnu jiddependi dwarek. Grazzi, tal-ħsieb. Ruben, jekk jogħġbok? Jekk tkellimna jekk mhux il-lifestyle jew il-kultura se tkaxkarna jew biex se nkunu aħna li nibnu il-lifestyle tagħna. Il-kultura juri jekk aħna rridu nkunu profetiċi rridu nadottaw u nibnu stil ta' ħajja, però rridu nkunu wkoll lesti li inħallsu l-prezz. Il-profeta għad huwa komdu, il-profeta għad huwa mifhum, il-profeta però huwa dejjem attent għax qatt ma jista' jkun indifferenti għall-inġustizzja. U allura bħala profeti aħna mistednin li jkunu dejjem attenti biex aħna stess ma nipparteċipawx fil-ġustizzja kontra il-bnedmin, kontra il-volmi. Father Gordon. Donet, ringrazzja l-Poli li għawlit li fuq xaħġa li ma konx naf, li suppost naf ma konx naf. Ringrazzjaw. Fl-istessin anke ringrazzja l-Komissjoni ta' din l-opportunità
li nirreflettu. Aħna kappellani waħda mill-forsi kapaċitajiet tagħna li niddelegaw, so għaliex forsi għaw min jgħidat nfarfru ma ħanejdu niddelegaw sewwa. Jien nixtieqek nħeġġeġ il-Kummissjoni li tgħin lilna kif qed diġà tgħin imma tgħin iktar f'dan il-pjan li suġġerit li kull parroċċa jkollha għaliex kultant nkunu ftit mitlufin minn fejn se nibdew. U fl-istess ħin kompli nħeġġeġ il-Kummissjoni kollha li tkompli tniggizna. Ġifieri ma tiddejjax niggizna għaliex meta tniggizna noqomsu ftit imma nindunaw li forsi qatt jonqos, mhux ċert forsi, żgur qatt jonqos ħafna. U l-Kummissjoni tkun ta' xprum biex tgħinna narfu iktar it-tqiet tagħna mhux biss livell ta' pajjiż u fuq livell individwali imma anke fuq il-livell anke parrokjali. Ningrazzjakom ħafna. Nirringrazzja kulħadd lill-kelliema kollha kif ukoll min ipparteċipa fid-diskussjoni li jiena nħoss li kienet pjuttost interessanti, utli u naħseb li l-kol issa għandna ħanħorġu minn hawnhekk b'idea aktar ċara ta' x'għandu jkun l-impenn personali u individwali tagħna sabiex din id-dar komuni li l-Papa jitkellem fuqha tibqa' titgawda għall-ġenerazzjoni li ġejjin. Ringrazzja l-Papa. Grazzi ħafna Dr. Ellis u l-panel kollu. Xtaqt nagħmel kumment żgħir ħafna għax l-ewwel issemmet l-autoflagellazzjoni imma Father Gordon antiċipani bil-kbir. Aħna inti ma illum hawn l-idea li ħafna nies imorru l-ġim u biex iżommu ħek informa ħafna nies jerqu darhom isiru vera kważi ma ngħidx il-kelma ma tispiċċa biex iżommu ħek inxejn. U l-idea tal-proposti u tal-Kummissjoni hi li kontinwament mhux niflaġellaw lil nafusna, imma nkunu kif ta' battajt on our toes, attenti li nżommu ruħna fil-kastana anke l-Knisja stess inxejn. Dik l-ewwel waħda. It-tieni allura nantiċipa ħaġa oħra u nixtieq ngħid anke qabel il-kentejn tal-isqof il-Kummissjoni mhux biss tefat il-proposti imma lesta illi fl-imkien tgħin biex daw il-proposti natwawhom jista' jkun kollha mill-bidu sal-aħħar. Ġifieri aħna disposti li nagħtu s-sapport kollu tagħna biex daw il-proposti jitwedu. Tajjeb ħafna issa se nagħmlu hekk. Aħna għandna ktieb li għandna kemm nedejnieh u li sa nistieden issa lil biex jitkellem dwaru qed jitbih għal €4 għall-lum għall-okkażjoni tal-din il-konferenza biss imbagħad jibda jibgħet €4.50 mill-punent tal-kodba. Wara mbagħad għandna l-lum mill-eċċellenza tiegħu Monsignor Mario Grek. Fl-aħħar għandna talba li nixtieqhom nitolbuha flimkien għax hija talba tal-eċċekkika u ħanarawhom fik. F'dassa tgħidli għatfadal se nispjega x'fejn ħaddiem kollu. Matul is-snin li wafqa l-Kummissjoni konna nippubblikaw forsi uħud minnkom jiftakru fil-gazzetti xi tal partikolari li kien adatta tal-żmien, pereżempju naf ħsibijiet matul ir-Randan, il-Via Sagra, il-Visti, eċetera, eċetera. U kien hemm ħafna nies li talbuna speċjali ma tiġbruhomx. Issa abbażi tal-dak il-Papa fl-enċiklika għal ħafna affarijiet, però jekk wieħed jibqa' jasar. Meta jitkellem fuq konverzjoni ekoloġika, qed jitkellem qabel ma jitkellem fuq konverzjoni kollettiva, qed jitkellem fuq konverzjoni personali. U mingħajr ma nkunu preżuntużi qegħdin noffru dan il-ktieb appuntu biex ikun akkumpanjament għal waqt it-talb tagħna dak il-ħinijiet personali li nagħmlu mal-mulej f'ħinijiet differenti. Hemm kif ġar Via Sagra, hemm anke sibijiet tal-waqt xi vista li nagħmlu ġisu, hemm ħsibijiet tal-matul ir-Randan, ħsibijiet tal-novena, tal-miliet, tal-Rużari,
ideali għal xi ħaġa personali kif ġat u tajjeb ukoll anke wieħed ikun qed jorganizza xi attivitajiet fil-parroċċja u fil-gruppi tiegħu jista' jsib għajnuna ġalesta fejn jgħinek tirrifletti l-aktar dwar ir-rwol tiegħek bħala nisran ma tibqax gallerija imma tiġġaqad ma timpenja ruħek biex toħsib il-ħolqien u bit tal-komuni għafdan l-nissi. Jien ma nsibx kliem biex nirringrazzjakom, nirringrazzja l-Kommissjoni. Mhux biss l-inizjattiva, imma tal-għajnuna li tagħtina bħala Knisja biex inxandru dan il-Vanġelu. Jien suppost nagħmel ftit riflessjoni l-kontribut tiegħi għal din il-konferenza. L-enċiklika Laudato Si hija sejħa sabiħa biex inħossuna parti mill-ħolqien fit-tisħiħ u dan intqal ta' ekoloġija integrali din importanti għax mhux dejjem tingħad. Fejn kollox huwa marbut flimkien u fejn l-iżvilupp tal-bniedem u marbut mal-kura tad-dinja, id-dar komuni. L-ambjent uman u l-ambjent naturali huma marbutin flimkien, b'hekk kwota. Ma nistgħux naffrontaw tajjeb it-taħsir ambjentali jekk ma nagħtux każ tal-kawżi li ġejjin mit-taħsir uman u soċjali. Għaldaqstant, l-enċiklika qiegħed il-kwistjoni ambjentali fix-xibka ta' relazzjonijiet umani u ta' responsabilità li għandu l-bniedem lejn kull maħluq. Infatti, u nerġa' nikkwota. Attitudni tas-sew ekoloġika trid dejjem issejr iżjed attitudni soċjali li għandha iddaħħal id-diskors dwar il-ġustizzja fid-diskussjonijiet dwar l-ambjent biex nistgħu nagħtu biden kemm għall-karba tal-art imma wkoll għall-karba tal-foka. Nara l-protezzjoni. Sfida ċentrali li għandna qudiemna hija proprju dik li bħala bnedmin narfu u dan inqal li aħna m'aħniex aħna. Fid-dawl tar-rakkont imżewwa b'simbolizmu qawwi li nsibu fil-Ġenesi jgħidilna l-Papa diġà hemm il-konvinzjoni li qed inħossu llum li kollox hu marbut ma' xulxejn u li l-ħarsien awtentiku tal-istess ħajjitna u tar-relazzjonijiet tagħna man-natura ma nistgħux nifirduh mill-imħabba tal-aħwa, mill-ġustizzja u l-fedeltà fil-konfront tal-oħrajn. L-impenn għall-għożla tad-dar komuni huwa espressjoni tal-impenn li l-bniedem jħoss biex iħares u jgħoss lil-ħoħ. Nikkwota l-għożla tan-natura hija parti minn stejl ta' ħajja li jimplika ħila li ngħixu flimkien f'komunjoni. Għalhekk dan id-dokument, din l-enċiklika, huwa kontribut siewi għall-Knisja, mhux biss għall-Knisja, u għall-ġnus, għaliex ikellem il-qalb tal-bniedem u joffri kritika qawwija għal dak l-antropoċentriżmu modern li huwa ikkaratterizzat minn relattivizmu prattiku li jagħmel tant dannu lill-ambjent naturali u umani. Kif jgħid il-Papa, meta fl-istess realtà tagħna ma narfux il-valur ta' minnu fqir tal-embryo uman tal-persuna b'diżabilità biex insemmi biss xi eżempji
diffiċli imbagħad ikollna l-ħila nisimgħu il-ħoss, il-karba tan-natura. Kollox huwa marbut flimkien. Jekk il-bniedem jiddikjara ruħu awtonomu mir-realtà u jħossu ħakkiem assolut tagħha, l-istess bażi tal-eżistenza tiegħu titmermer. Għaliex flok ma jaqdi semu bħala kooperatur ma' Alla fil-ħidma tal-ħolqien, il-bniedem iqiegħed lil nifsu flok Alla. U jispiċċa biex iqajjem irvel fin-natura. L-indabba. Fid-dawl ta' dan inħoss li l-enċiklika Torino li biex inwieġbu għall-isfidi ambjentali jeħtieġ li narblu lilna nfusna u nilqgħu f'din il-kriżi attwali sejħa għall-konverżjoni. Issemmit kemm il-darba dolgħodu. Jgħid il-Papa jekk id-deżerti esterni fid-dinja qed jiżdiedu għax id-deżerti interni saru tant kbar. Il-kriżi ekoloġika hija sejħa għal konversjoni qawwija ġewwa fina. Fost l-oħrajn, din il-konvenzjoni titlob li kull min għandu fidejh għarfien mhux biss oġġetti, mhux biss l-art. Għarfien moti mill-mezzi li toffri x-xjenza moderna jaraf jużah għal qadej ta' ħutu l-bnedmin. U mhux biss jisħaq fuqhom, il-Papa jinnota li l-bniedem tal-lum mhux edukat biżżejjed biex juża tajjeb il-poter li għandu fideh. Fil-waqt li il-protokolli u ċerti leġiżlazzjonijiet jistgħu jidhru li apparentament jikkontrollaw kontra l-abbużi, jibqa' l-fatt li l-bniedem huwa ħanikwota huwa sajjem mill-etika biżżejjed b'saħħitha, kultura u spiritwalità li ta' bilħaq jagħtuh limitu u jżommuh fil-ħakma ċara tiegħu innifsu. Allura inħoss li din l-isfida tal-ambjent naturali u uman tolqot l-aspett tas-saħħa taċ-ċittadini ta' pajjiżna. Jeħtieġ li mhux biss innaqsu it-tinġis tal-arja naturali li tagħmel ħsara lill-ħajja umana kif ġie osservat, imma inneħħu wkoll it-tinġis tal-arja umana f'dak li għandu x'jaqsam mas-saħħa tal-individwi. Biex dan iseħħ, irid ikollna l-kuraġġ insegwu bisimhom ċertu atteġġamenti u mekkaniżmi li jmorru kontra il-ġustizzja b'dannu għal dawk li huma l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà. Fosthom il-morda. Sabiex inkunu nistgħu nkomplu nagħmlu pass konkret għat-titjib tal-ambjent u tas-saħħa tal-bniedem, irridu noħorġu minn dik l-imbirka politically correctness biex nippurifikaw u niġġieldu kull forma ta' abbuż u sfruttament tas-żgħir u l-morda huma fost iż-żgħar. Kif naqraw fl-enċiklika, diġà jenna biżżejjed sejrin lura moralment, nilagħbu bl-etika, bit-tjieba, bil-fidej, bl-onestà. U issa wasal il-moment li narfu li dejn is-superfiċjalità
allegra, ftit li xejn swidilna. U dan nitolbu ħadd, anke l-ambjenti tagħna bil-kien. Kif jawgura il-Papa Franġisku f'messaġġ li bagħat lill-konferenza tal-COP12 qiegħda ssejr f'Pariġi. Id-dinja għandha bżonn ta' ftehim dwar il-klima li jkun iserraħ fuq il-prinċipji tas-solidarjetà, tal-ġustizzja, tal-ekwità u tat-tisħib li jimmira biex jilħaq 3 għanijiet marbuta ma' xulxin. Inaqqas l-impatt tat-tibdil tal-klima, jeħodha kontra il-faqar u jġej il-quddiem id-dinjità tal-bniedem. Fi kliem ieħor il-Papa jgħid li ikun traġiku, inter apokaliptiku, il-Papa jgħid li ikun traġiku jekk l-interessi partikolari jiġu qabel il-ġejt komuni. Fisem l-ekoloġija integrali li tħares l-iżvilupp sħiħ ta' kull bniedem u tal-bnedmin kollha insejjaħ dolodu għat-temma ta' prattiċi fil-qasam tas-saħħa li għandhom xemma ta' diskriminazzjoni inġusta fejn min jiflaħ ekonomikament jiġi preferut għannu fejn. U din nida responsabilità. Jien qed nagħmel il-vista pastorali dawn l-aħħar snin u nisma' il-menti minn pazjenti li jinqdew bis-servizzi tas-saħħa li joffri l-Istat fl-isptarijiet tagħna u jgħidu li xi ħud mill-professjonist tal-professjoni medika ma jimportawhomx mill-pazjent fih innifsu imma skont kemm il-pazjent lest li jagħmel donazzjonijiet minn taħt il-mejda. Din hija prassi. Mhux qed nirreferi għas-sistema nkun ċar, imma għal prattiċi dannużi imħadma minn xi individwi. Kull professjonist u aktar minnu sostnut mill-fondi pubbliċi madwar il-professjonisti li jaħdmu fl-isptarijiet etnejta li għandu il-poter tal-arfien u tat-teknika medika huwa responsabbli li jpoġġi l-ħila tiegħu jew tagħha għas-servizz ta' kull persuna mingħajr ma joħloq skala ta' preferenza ibbażata fuq il-karti tal-flus tal-pazjent aktar milli fuq il-karta tal-analiżi dwar il-kondizzjonijiet ta' saħħtu. Għal professjonist nisrani din hija eżiġenza tal-kmandament tal-imħabba. Huwa kmand tal-muni li jħobb lill-proxmu tiegħu, lill-pazjenti kollha tiegħu u l-ħobbu bħala ħobtu. Waħan ikkwota l-enċiklika. Din l-imħabba ta' bejn l-aħwa tista' biss tkun b'xejn u ma tista' qatt tkun kumpens għal dawk li iwettaq liewor anqas xi ħlas minn qabel għal dak li nittamaw li jagħmel. Kemm hemmx nirriflettu. Il-qasam tas-saħħa mhuwiex mifrud mid-diskors ekoloġiku għaliex is-saħħa tiġi garantita minn kemm kull bniedem iħossu responsabbli għal ieħor. U fil-każ li qegħdin insemmu minn kemm kull min jaħdem f'dan il-qasam tant delikat ikollu dik l-attenzjoni serena li jgħix kull mument li fih jiltaqa' mal-bniedem marid li għandu qudiemu bħala kliem tal-Papa don divin li għandu jingħax fil-milja tiegħu. Dan l-eżempju ta' Kristu.
li kien jaf ikun preżenti b'mod sħiħ għal kull bniedem u għal kull ħlejqa. Fil-bniedem marit, il-persuna b'saħħitha għandha tħoss is-sejħa li tagħtih il-kura meħtieġa li tkun qrib tiegħu. L-enċiklika issemmej it-triq ta' Santa Teresa tal-Bambin Ġesu bħala eżempju konkret u nikkwota biex ma nitilfux l-opportunità ta' kelma ġentili ta' tbissima ta' kull ġest ċkejken li jizra il-paċi u l-ħbiberija. Ekoloġija integrali hija magħmula wkoll minn ġesti sempliċi ta' kuljum li fihom inkissru il-loġika tal-vjolenza, tal-abbuż, tal-egoizmu u tal-blieħ. Jalla s-sejħa li għamilna l-Papa Franġisku fil-Laudato Si, f'dan il-ġublew tal-ħnina li dal-waqt sejrin nibdew neġu ikunu għalina moment qawwi biex qalbna kollha nikkonvertu lejn il-Vanġelu tal-ħolqien li janni il-ħniena għal dejjem ta' Alla. Grazzi mill-ġdejt tal-preżenza tagħkom ta' dak li ħadu sehem fil-panel imma nerġa' ntenni l-apprezzament tiegħi lill-Kummissjoni. Grazzi tal-proposti illi tajtuna, illi rridu naħdmu fuqhom u kif inqal nippruvaw inwassluhom sat-trufijiet tal-komunità Nisranija. Nittamaw illi opportunità bħal il-badalotu jerġa' ikollna u forsi anqal ftit iktar interess mill-għanqlet illum. Grazie.